Il-podcast il-politiku u miġjub lilkom minn Brothers Wholesalers and Groceries. Qasmu ċilindri tal-gas tad-ditta Liquigas Malta. Joffru wkoll servizz ta' konsinja wara l-4 ta' filgħaxija. 9907 71 43 jew 99 11 63 Għall-okkażjonijiet jew parties privati kkuntattjaw The Cavern Bar li jinsab ġewwa Triq de Brogdov Msida. Nilqakom għal-programm ieħor il-politiku. Lejla ġew l-istudju miegħi nilqa' lil Mario Camilleri u Glenn Ċantar nirringrazzjakom tal-li qegħdin magħna llejla kif intom qabel kollox. All right. Mela, illum ħan niddiskutu daqsxejn issues li għaddejjin bħalissa kemm fil-pajjiż u ovvjament fid-dinja x'donnu dil-ġimgħa id-dinja qalbet. Xejn ma taħt fuq. Mela, Mario forsi nibdew daqsxejn minnek kif tara li d-dinja qed tinbidel minnaħa anke forsi ta' kapitaliżmu għax Alright, ngħidu li hawn il-kapitaliżmu wara f'daqqa waħda kulħadd irid idaħħal it-tariffi, jikkontrollem, jikkontrollaw. Ma tissemmi kapitaliżmu qed issemmi ġifieri dawn in-nies Li suppost fa' fuq il-kapitaliżmu. Ġifieri aħna fuq tariffi, ħadmu fuq tariffi Ovvjament introduċi Trump u xek. Jiena fimni fil-fema tiegħi Trump qed juża tattika ta' negozju, iktar milli tattika ta' gwerra biex iġib liħ dak li jixtieq. Il-flus jew inkella x-xogħol. Għax fimni ma ninsewx li aħna kellna Prim Ministru Malta xi darba kien negozjant mhux ħażin. U qed għaldhom inkomentov, mhux hekk ġifieri u kien jinnegozja tipek ma tiġux taħdmu għandna nitfawkom ma nixux minn Barra jew ma nixux. U tinfakru wara ser l-istorja ta' ċikkulata fejn din imbika ċikkulata ma konniex insibuha nixtruha għax ma kienx idħol pajjiżna, imma jista' jkun li ma kellux fabbrika ta' ċikkulata Malta, allura qallok ma tiġix tagħmel hawnhekk. Ma nixtruwix, jew nkella ma ndaħluwix. Mbagħad kellna ċikkulata oħra u kien imexxi dik li kienet tidħol Malta. Da qed nara daqsxejn xebħin. Le, ekku. Kif qed jinnegozja? Is-suq Malti huwa żgħir ħafna. Iva, ma immaġina s-sakka li kellu minn toff, kien l-Amerika, per eżempju, li kellu l-Amerika ħat idejh. Kif kien jinnegozja, issa daqt nitkellmu kif qed tgħid inti pajjiż daq stikka. U qed jżomm jagħmel is-saħħa ma' globalisti anyway da. Le, mhux jaqaf fl-aħħar mill-aħħar dejjem Jew tiġi taħdem għandi. Hawn suq għal kollox. Jew ma nixtiex minn għandi hu. Jiena ngħid il-verità, ma nagħmilux kont qed nara lill-Treasury Secretary tal-Amerika, Scott Bessent. U semma xi punti illi naħseb kienu pjuttost tajbin ħafna fejn jidħol dak lan illi jixtiequ jilħu. U naħseb jiena skont l-evalwazzjoni li bdejt nara kienet illi l-Amerika saret isa pal għandek bodybuilder fuq barra tidher mibnija sabiħa kulħadd isu joqgħod fuq għadi biex jipproteġiha. Meta mbagħad minn ġewwa, meta toqgħod tikkonsidra l-affarijiet kollha minn ġewwa, kollox merri kien hemm, isu rajt dak il-comparison. U semmejt ftit punti forsi anke nistgħu nitlu daqsxejn fuqhom. Naħseb ftit mill-affarijiet illi kienu interessanti ħafna li niżilt kienu illi uħut mill-affarijiet tajbin illi fiha li ser jitjiebu national security u strategic independence. Naħseb illi l-Amerika bħala ekonomija u l-affarijiet kollha issa li ħajkun hemm ġo fiha ħadkun iktar b'saħħitha u di minn dejjem fil-verità ma kellha bżonn il-ħadd, però issa iktar u iktar ħadkun tista' ssaħħaħ l-indipendenza tagħha. Il-job creations tal-Amerikani għax għandhom problema kbira milli qatt nara illi għandhom ħafna fabbriki fejn kienu jaħdmu qabel illi dawn huma qegħdin hemmhekk però ħadd ma jaħdem fihom. L-innovazzjoni fil-kompetizzjoni biex jikkompetu wkoll mal-pajjiżi oħra ovvjament qegħdin naraw iċ-Ċina li hija bħalissa l-ġlieda bejn l-Amerikani u ċ-Ċiniżi fejn jidħol il-development. Trade negotiations, il-futur, fuq xiex ser jintefgħu. Qegħdin naraw ukoll bħalissa l-AI li wkoll qed ikollhom daqsxejn problema fuqu. L-innovazzjoni, environmental benefits l-istess fejn għandhom dawn il-fabbriki li ħajkunu magħluqin jistgħu jimlewhom.
Issa, l-effetti li huma ħżiena mbagħad li niżilt jiena illi jaf ħajkun hemm daqsxejn iktar prezzijiet għoljin għall konsumaturi Amerikani, ovvjament di ħadd impatta, però qatt nara li beda jsemmi li pressapoko bejn wieħed u ieħor kull ma ħajkun hemm huwa ta' 2% il ħajkun fuq il-konsumatur Amerikan għax il-bqija bil-Malti il-pajjiżi l-oħra ħajkun għodin Xidi jibbellaw. di ma naqbelx maħħajn, di miqala Trump. Le, dan is-Treasury Secretary tal-Amerika, ġifieri nisma' Trump ngħid naħseb darbtejn, nisma' da titbella, nisimgħu titkellem ġifieri. Ġifieri il-prezzi tat-tariffi qed tgħid ħajġi indirizzati Għax- bit-2%. Għax inti li ħajkun qed jiġri mar. ġifieri. Għax inti li ħajkun qed jiġri huwa. Mela qed nitfal pressure jiena fuq il-pajjiżi l-oħra biex jiġu jinvestu fil-pajjiż tiegħi. Mela hemmhekk daw qegħdin jiġu hemmhekk qegħdin isaħħu l-ekonomija hekk. Jiena lin-nies tiegħi issa ħanibda naqsilhom it-taxxi, jiena forsi jekk kellhom healthcare naqqastilhom ċertu piżijiet minn fuq. Meta toqgħod taħdem kollox ma kollox, jiġi illi n-nies vera ħajħallsu 2%, imma ħajkunu benefikaw mbagħad mill-affarijiet l-oħra fejn tiġi healthcare għandhom iktar xogħol daw fil-verità għaliex Għalhekk jekk kumpaniji. kien għamlet qbil u ftaħt bil li Mintoff kien jaħdem dis-sistema. Kważi d-dinja kważi sistema. L-Amerikani kienu jaħdmu bdiet ta' sistema qabel, kienu jaħdmu. Jien nasal qabel ma Mario taf li ejsu s-sistema ta' Mintoff ta' Ejja sistema ta' Essa però mbagħad hawn min jargumentaw u speċjalment l-Amerikani qed jargumentaw mod speċjali Trump. Għaliem ma milċejta barra minnaw għalax dazzi għaw id-dinja kollha tipo kontra l-Amerikani. U di teżisti fil-karozzi f'kollox fis-sens aħna kien bijaw karozza ġewwa l-Amerika. Hija baxxa, id-dazju però mbagħad nixxu karozza mill-Amerika. Ewropa, jew l-Ewropa għandhom. Voldri, issa daqallhom jiena qed nagħmel bħalkom. U jidher li anki Elon Musk għala diftetilu, u li idealment daw għal-jom li jiġu free trade zone totalment bejn it-nej. Entom x'taħsbu fuq, għax donnu da kolħat qed iwaħħal fit-Trump. Hekk naħseb. Odi, però da fimni, għasu fel-laqqas kolħat kienet jakkwista. Naħseb il-free trade zone, naħseb illi l-Amerika tiġi indipendenti ħanejtek u tarri tiġbollu wara dawk l-investimenti li kienu telqom mill-produċu fl-Amerika marru fiċ-Ċina, allora bidhom lura, ġifieri dik hija naħseb xi ħaġa ċara. Mbagħad għandek naħseb jiena forsi ħansem moħħtu qudiem nidħol fija, imma anke ir-rearmament tal-Unjoni Ewropea ħadd tagħmelha minħabba Trump. Ma mhux nidħol forsi għalissa fuqha. Ħanejtek kif qed ngħidu l-Amerika jew il-pajjiżi l-oħra ta' madwar jisemmu l-Ewropa dejjem afdat fuq l-Amerika fil-verità. Issa l-Amerika qiegħda tgħid isma'. Issa l-Amerika kienet proudly she's the world's police, ġifieri dik hija xi ħaġa li l-Amerikani proud biha u jridu jeqpaw. Però llum il-ġurnata Trump qed idaħħal mentalità u qed jgħidilhom isma'. Ġbin, ibdew waħsbu għarraskom, għax jiena mhux jiena l-ewwel irrid nerġa' nibni l-ekonomija tal-pajjiż tiegħi, issa jekk tridu tafġu ġbin fidejkom. Ma teqpawx issa għax jaf, illi fl-aħħar mill-aħħar xorta daw għandhom bżonn l-Amerikani. Imma qed idihom bissieq u kulħadd qed jinżel arkub teħ biex jara se jagħmlu biex jtejbu s-sitwazzjoni fil-verità. Qed jagħmlu t-tarif fil-ura, ġifieri daċ qed jinżlu. U xek, ma doħajbu żuru għajnu fil-verità, imbilli qed jerġa' jollilu. Għaliex l-Amerika għandha riżorsi kollha fil-verità. L-Amerika mhux ir-riżorsi. U da jaf, bl-ammont ta' nies li għandek u l-innovazzjoni. U għandek l-AI illum il-ġurnata li irridu. Għax, per eżempju, ħanħarsu lej kumpanija l-Apple. Imma din hija teorija nazzjonalista, ġifieri għax qisu dan li m'għandi bżonn il-Ċajna, m'għandi bżonn l-Ewropa, m'għandi bżonn il-pajjiżi l-oħra. Għax l-Amerika. Hija teorija ta' l-Amerika għandha bżonn palissa l-pajjiżi l-oħra. M'għandix bżonnu. Fiex għandha bżonnu. Kulħadd jikbi għall-Amerika, infatti kif xi ħaġa taffettwa l-Amerika. Kulħadd ħajġennen. Fil-kaxa ma xi ħaġa f'xar Voldri. Daw ix-xarej bellahom daw ix-xarej. U inti għandek oħra, mhux ħanmur mela il-kumpanija l-Apple. Għandek mobile li ilu għalleċ l-istess stil, ma nafx kemm il-darba. Kol ma dinbidel forsi tittibek naqal kamra, forsi il-processor, forsi ħaffef tikka żgħir oħra. U qed ikun hawn brain drain ukoll fin-nies fejn huma fl-innovazzjoni.
mur iċ-Ċina. U kulħadd jivvinta affarijiet differenti. U l-Amerika qiegħda bdiet. Tieħu daqsxejn l-idea taċ-Ċina li bdiet tara l-progress tagħhom u hekk. Meta ma kienx qiegħda tkun innovattiva fl-affarijiet li qiegħda tagħmel. U kollox isir ġa ċajna. U kollox isir ġa ċajna. Mhux qed tagħmel l-Amerika qed timporta l-affarijiet miċ-Ċina għal ġol Amerika. Plus kien hemm ġiġa tariffi bejniethom daw. Allura xixtieq illi l-innovazzjoni tikber fil-pajjiż ikun hemm iktar nies illi jkunu kreattivi. Taħsbu li wasalna qara żmien Trump jisu b'xi mod ieħor ammettija diġà, però forsi anke l-Ewropa li kien żball li prattikament esportajna kollox lejn iċ-Ċina u lejn daw il-pajjiżi għax-cheap labor u daw mhux tal-li ħadfu l-okkażjoni komplew jinnovaw l-affarijiet huma u ġejna totalment issa bil-Malti jisna erwinin bħal Ewropa. Ġena skjavi, Ġena skjavi ta' sistema li. Ġena skjavi, ġissa ħana sportajna ħafna bħal-istess ma' għamlu l-Amerika għax dan minn ħaddem jew il-negozjanti u l-businessman li trid. Da, imur fejn jħajġiħ li rħas il-prodott u fejn mbagħad ħajġa ikun jista' jbieħu mod li jkun kompetittiv. Issa jekk inti għallurkom qed tagħmel id-ditta A ħanejtek. U jien qed nagħmel id-ditta X u nagħmilha fl-Ewropa qed nagħmilha aħjar minn tiegħek jew forsi daqs tiegħek. Ħanispiċċa jien. Inti għandek prezz irħas ħafna minn tiegħi u jien ħajkolli prezz iktar minn tiegħek qed nagħmlu fl-Ewropa, la ħaniġi ma niġix kompetittiv. La jew l-alternattiva jew nitlaq bħalma għamilt inti ummur iċ-Ċajna bħalma ħafna għamlu. Jew nfalli u naqlbi. Però jena naħseb illi għalhekk l-Amerikani jkollu żommux, jridu jżommu kollox l-Amerika. Biex anke l-affarijiet ma tix titlef teknoloġija. Il-prezzijiet tista' żommhom baxxi imma l-flus qed tibqa' żommhom fil-pajjiż flok imurlek fiċ-Ċina. Il-teknoloġija tibqa' għandek. In-nies li huma technological wise li jafu din l-industrija fejn bdew imorrulek iċ-Ċajna. Għalfejn l-Amerika da titlifhom daw in-nies. Meta nista' jien fil-verità fil-pajjiż tiegħi stess, nista' daw ikunu kreattivi u nista' ngħinhom. Għaliex Trump dik waħda infatti jiena nemmen illi Elon Musk kien wieħed minn dawk in-nies illi beda jżommu miegħu biex minnu ta' ċertu skola forsi jitħajru jibqgħu hemmhekk u vera set jagħmlu l-peten ferroti jiġifieri. Għaliex daw, għax jiena daw daħquni da. Mela l-ewwel meta ma kienx fil-politika kulħadd jadurah il-Elon Musk. Tesla. F'daqqa waħda issa kulħadd iħażżulu graffiti u jqabdulu l-karozzi u hekk. Jiġifieri di trid tara għax ukoll id-demokratiċi li kien hemm li bdew iħallsuhom biex jipprotestaw, ġifieri dik hija xi ħaġa tal-biża. Affarijiet oħra. Test ma ninsewx li Elon Musk jipproduċi ħafna affarijiet li jipproduċi bħal Tesla u hekk ħafna affarijiet iċ-Ċajna. Jiġifieri da ħlasab fadolilu anke Tesla, anyway, jekk ma jibdix jipproduċi kollox. Ħajibdew jiftu issa, jibdew jiftu l-Amerika, mhux hekk. Infatti l-Amerikani għandhom problema ħabba Taiwan. Għax din jekk ħatiġi li jena nemmen li għadda pitada tiġi attakkata miċ-Ċina, jkollhom problema biċ-ċipeb. Ġifieri dik jekk mhux jibdew jaħsbula minn issa illi daw in-nies jibdew jinvestu fl-Amerika. Inti tista' tinsih il-mobile, tista' tinsih. Żgorx ma jaħdem xejn. Li tista' tinsih l-karozzi elettriċi mingħajr daw iċ-ċipeb, ġifieri. Fatti qed nfettex għamel daqsxejn nista' xejn ta' malaj. Elon Musk, Tesla biss jipproduċi skont mill-li rajt hawnhekk ġaċ-Ċajna, ma fejn tħol SpaceX u hekk ma kollox Amerikani. Da kollox Amerikani. Issa, punt ieħor li samma Donald Trump imma donnu fil-medja għal xi raġuni hawnhekk ma tantx nisimgħu fuq huwa li daw fl-aħħar mill-aħħar li għadu kemm laħaq 11 xahar ilu sab dejn da 36 triljun. Mux biljun. Għal ma jistax ikun għal il-pajja, għalax ovvjament dawa taħalsu mwaxxiet miljoni kull-jum. U li kiku jistaw jintużaw għal affarijiet oħra. Temnu li forsi daw l-axħar 20-30 sena ħaf l-Ewropa u l-Amerika donnu jisa saret xejn mhux jgħiddejn. U għarajt l-Ewropa suppost għandha threshold ta' 3%, però 3% dak toqgħod tagħmilhom kull sena. Daw jammantaw. U għalhekk għamel it-tariffi u għamlu id-DOGE, il-Department of Government Efficiency,
Illa liex huma l-ħsib tagħhom huwa illi b'dan li ħajkunu għedin jifrankaw matul is-sena bid-dowġ huwa ta' madwar 500 biljun. U bit-tariffi li ħajkunu għedin jagħmlu huwa ta' 500 biljun oħra fis-sena. Allura f'dak jkun qed jammonta għal triljun. Aħna xi għedna dibħal persuna illi hija on steroids. Illi fuq barra deret sabiħa. U minn ġewwa kollu imma minn ġewwa kienet qiegħda titmermer l-Amerika. Allura din isibu sistema biex ikunu jistaw jtejbu mill-li din l-Amerika tkompli tikrolla, fil-verità tikrolli, danti jekk għandek id-dejn. Mux jak lew, U dejjem kompli żid triljuni. Problema kbira. Mario għaddu fit-tex fuq tażlatu. Le, għadden fuq għax li profa nikkompara. Ma d-dejn, per eżempju, li għanna Malta, vizavi dak Amerika. Triljun, ja. Ovvjament, hemm iktar ma per capita. Essa, ħanżiet ukoll hemm id-dipartiment tal-USAID. Da d-dipartiment kienu joħorġu miljuni, minnhom biljuni. Falliment kbir. Barra mill-Amerika u da Trump u Elon Musk bil-Malti kixfu l-werrani tal-gvern Amerikan x'kienet jagħmel tu l-aħħar snin gvern wara ieħor tu bifer li daw kienu qed jgħaddu miljuni ta' flus anka l-Unjoni Ewropea, mbagħad l-Unjoni Ewropea tgħaddihom l-aġenzija partikolari, dil-aġenzija tgħaddihom minn news agencies l-oħra biex jikkontrollaw prattikament il-medja. Bada jsemmi l-kondoms u l-kondoms li tal-Mosambika u 50 miljun u foldri l-ammont ta' taħwit u tgerfix tibda tgħid Malta hemmhekk fejn taħwit li kien hemm. Ovvjament daw hemm parti mill-protesti qed isiru ovvjament dan nies għax daqqal ħajaqta' daw il-jobs insomma li huma jobs inventati fl-aħħar mill-aħħar. Daw apparti ħajfrankaw il-miljuni ta' flus. Jgħinu wkoll biex speċjalment ġol Ewropa ħabba li aħna parti mill-Ewropa jibdew jinkixfu verament x'kienet jiġri dal-aħħar għax jien ġieli konna nitkellmu sikwiet. Tgħid imma kif jista' jkun il-medja kollha ma ħsibx wieħed b'opinjoni differenti fuq issues partikolari bil-fors tkun favur dik kontra l-oħra, għaw issa ovvjament nafu għax dak kienu qed jieħdu l-miljuni mill-Amerika. Wara taħsbu li għalmenu ħadd iswa xi ħaġa anke l-freedom of speech di. Għax issa ovvjament Da d-dipartiment il-USAID li kienet jagħti miljuni kemm lill-medja kemm pajjiżi oħra voldri. Ma tiġi anke fl-Ewropa ġifieri. Qed iġi u l-Amerika kien jagħmilha fuqna, mbagħad aħna l-Ewropa tgħidilna li aħna ħielsa, m'għandniex ħielsax. Tagħmel l-aġenda li kienet tagħmel dejjem jagħtu xi flus il-medja anke mill-Unjoni Ewropea, ġifieri mhix xi novità. Imma biex tippuxx daw kienu biex jippuxxjaw ċertu aġenda. ċertu aġenda. Dawn x'huma qegħdin jgħidu li kien biex tippuxxjaw ċertu aġenda. Ħarġu fil-pubbliku. Ħarġu fil-pubbliku. Soros Foundation. Eżgħu. Tippuxxa l-aġenda tal-tiegħu. Eżgħu, issa Soros kien jieħu flus minn hawn ukoll. Ma daw asket media biss, ġifieri daw anka pereżempju. Skejjel kollox. Fundraisers, ġifieri u hekk kollox kienet tolqot fil-verità. Daw kienu jagħtu biljuni, miljuni. U meta beda jisemmi fiex bdew imorru n-nies kulħadd jitla. Għax tal-bik foltiri. Kif possibbli marru hemmhekk ġifieri daw il-flus flok kienu għadin jintefqu fl-Amerika stess meta naraw li l-Amerika għandek nies imutu fit-toroq. Rajt għax m'għandhomx healthcare fis-sens titħallas ammonti kbar ta' flus. Daw setgħu faċilment flok batnihom pajjiżi oħra kienu għadin jintefqu fl-Amerika stess. Ġifieri il-USAID kienet falliment totali, ġifieri dik kienet id-dowġa lek kienet ħab tabbus kienet. Eżatt. Dak li qed tagħmel id-Deutsche issa li qiegħda tiskrutinja dak li ġara minn daw il-flus, le ġifieri. U issa ġara jena daqsxejn oppożizzjoni anke kellek ċertu mħalfin illi qegħdin jippruvaw ma jħalluhiex taħdem is-sistema. Ġiġa għandek daqsxejn problema. U ovvjament dawn qegħdin jikxfu ċertu imbarazz li kien hemm in between u allura din jippruvaw il-nies li huma sinjuri u kienu imexxu ċertu propaganda biex iktar ma jħalluhx jaħdem, iħallsu n-nies kif semmejna lid-demokratiċi biex imorru jipprotestaw għaliex Elon Musk qed jikxfilhom il-burhom issa qed imorru jipprotestjaw issa da ħarġet fil-pubbliku ġifieri kienu qed jagħtu pereżempju insib lilek fit-triq intik €1,000 pereżempju, $1,000, tmur fit-triq u tipprotesta
sempliċement biex jaqdu l-ammont ta' nies. Ħalsu l-NGOs. L-NGO. Eżgħu, għax l-NGOs jieħdu l-flus minn daw. Eżatt, minn daw tiġi din lejd. Tiġbor in-nies tgħid peċi jisma'. Tiġi din lejd minn daw għall-organizzazzjoni tiegħi, l-organizzazzjoni tiegħi tonfuqhom fuqek biex inti tmur tipprotesta eżempju. Ta' tip ta' affarijiet ta' firri qatt nara intervista sħiħa ta' nies li kienu viċin ta' Biden u hekk. Il-problemi u l-affarijiet li bdew joħorġu. Per eżempju, saħku l-avukat ta' xedan ugħali. Ma Elon Musk, per eżempju. Da, bida jagħti il-miljoni fl-elezzjoni, bida jagħti il-miljoni biex jivvotaw in-nies u jisom premijiet. Mhux l-istess. Fimni Malta. Ċekkijiet. Tikkella. Ġifieri dawn minn flus Da minn butu, U fil-pubbliku da qed jgħidha, dawn minn wara l-kwinti qegħdin jagħmluha. Daw kollox għala xiren ta' snin. Eżatt, di qed fisem ta' xi ħadd. Da minn flus il-poplu. Eżatt, minn flus il-poplu. Elon minn flus, u sa' deals kellu ma' Trump u moħrajn, ma' naf. Ma da, qed tixtri n-nies biex jivvotaw lek. Mhux hekk. L-emmolaw. L-NGOs biex torikam għandek nies ovvjament jibxu warajk u biex il-narrattiva tiegħek tidher tidher kemm tajba kemm kbira. Sa tkun l-iktar waħda mbiċilli ovvjament. Jekk ħatħallas għalija ħajkollok in-nies ħad iderek għall-media. Tidher kbira. Li bħal meta jixtru likes u x'nafin biex tidher kemm għandek followers, eċetera, eċetera. Ma l-istess ħaġa ta' ġifieri, waħda qed narawha fuq il-medja ssir illum fejn għandek anki nies kbar, mskunx taf, jixtrulek pereżempju l-following. Jew jixtrulek il-likes, jew jixtrulek il-comments, U jiena naħseb u ma naħseb. Intu waħda minnhom qed infettax għax intu ħoxbok ħafna mal dak kienu jibgħatu miljuni ta' flus il-Bangladesh biex ikunu jistgħu jagħmlu l-abort. In-nisa fuq mit-taxxi tal-poplu Amerikan daw. Il-production rights, jekk issa jiena kontra l-abort, kif tafu intom, permetti jgħid melikem. Imma jekk inti għandek il-reproductive rights, milli inti trid jinnaf b'xi mod lin-nisa ittihom iċ-ċans illi jekk iridu jagħmlu abort jagħmluh, ovvjament ħajkollok dawn l-inizjattivi li jekk inti pajjiż qed temmen illi inti għandek Qasu għall-pajjiż. Qasu għall-pajjiż. Għax kieku ngħid flus qegħdin imorru ġo pajjiżi stess, nejjhom ma fijiex. Dawn biex jippuxjaw l-aġenda li jridu. Ma da bħal Soros jiġifieri jippuxja. Fondazzjoni dik lan tagħhom. U semmejt oħra ma da qed jagħmel għall-pajjiż ġifieri. Ma da jista' jġiblek l-argument isma' da aħna qed nagħmlu dan biex ngħinu dawk in-nisa li jridu jagħmlu l-abort, ma jistgħux jagħmlu l-abort u forsi jmutu minħabba l-fatt li jagħmlux l-abort. Ġifieri dak l-argument forsi. Mhux hekk huma Issa biex waqt li dik għax ovvjament għandi xi news miftuħin. Għadu kif tala fuq it-TGcom 24 li mid-dera Ursula von der Leyen qalet dak li prattikament ilu jitlob Trump u dik l-ispeċi biex ma nibqgħux b'daw il-problemi kollha xillum minn segwa l-stock market ħadu daqqa folderi snin imma bħal tal-lum dik. Anke l-Bitcoin qalet l-aħjar niddiskutu madwar mejda biex it-tarif nagħmluhom zero bejġix pajjiżi folderi da. Hekk ħajġri hekk ħajkun rebaħ Trump. Zero bejn min? Bejn l-Ewropa u l-Amerika. Folderi saħna inna bid-dazzi lej l-Amerika. Ma jkunx rabaħ Trump. Eżgoll li jkun rabaħ xo dak it-tirti għaw li naħk id-dazzi. Biex jiġu equal. U għakiret nixxem l-Amerika jem mux ħallas. Allora, but technically speaking, ħanġu s-suq komuni. Li bdejna bieħ li bdiet l-Europa bieħ se-post, mbat se-post, mbat imbidli totalment. ħajġi extended għall-Amerika. Ġifiri l-għan principali l-Europa tinaqat wara l-gwerra, eccetera, biex mbagħad ma jkunx hawn gwerer. Naħseb Ursula hawnhekk għamlet biċċa tajba għax estendietu għamel Amerika biex ma jkunx hawn gwerer. Ġifieri naħseb qed tipprova l-ħsieb huwa tajjeb. Jien naħseb tant kemm ġejna tarna mal-ħajt. Li naħseb m'għandniex troħra. Imma ifhimni well and good naħseb jiena gawdi fl-aħħar mill-aħħar. Di għandek oħra inti. Għax l-Ewropa tant ibbażat fuq l-Amerika li issa kif dejna nsemmu kollox ġi antikwat tal-Ewropa li dim bdiet tixxi ċertu affarijiet mill-Amerika, pereżempju anke jekk tixxi fighter jet li da biex kun tista' ssuq u trid
Code kull-jum inti tikkod. Imma dik Ix kont tista' imma hija issuq tajba dan ta' dik ta' aeroplan. jien naqbel magħha. X'tajba Taqbel Mario. magħha. Żgur naqbel. Nħallas jien u d-deċiżjoni Nħallas. Amerika. Tiddeċidi għalija. Ħanejdlek imminti jembat għandek il-ftehim. Jekk jiena ħanbiħlek ħanejdlek, ġifieri jekk jiena ħanbiħlek arma. Minti xtara telhalhom lider ieħor bellahom. Imma jekk Mario. ħantik eżempju, ħanbiħlek arma jien. Sewa li għamil tajjin, prodeċej tajjin, inventaj tajjin, eċetera, eċetera. U ħantijelek jien l ħabib tiegħi u għadla mentix. U tiġi tattakka li bl-arma li għamitlek jien. Ma jek xtrajta jiena. Le, żgur, ma mantik, ġifieri għandek arma biex toll il-nies għax Ma kollha ma xi xejn ma għandek. Negozjaru. Ma Israel m'għandix. Bel inti issa ġejt l-enemi tiegħi u ma nistax noqtlok jiena. Bl-armi tiegħi? Wara li ħallastek. Wara li ħallastek. Le, bl-armi tiegħi, le, Biex niddefendi ruħi. Issa qabel ma kontx l-edewa tiegħi. U issa ma nistax niddefendi Badek ruħi. kombaħnani, jien li dik arma li tista' tużaw qudiem kontra tiegħi. Għalhekk. Kombaħnani, għalhekk għandek is-safety u l-codes illi jiftaħomlok, ovvjament. Imma dak ġifieri qed għamlu beħ tajjeb l-Ewropew. Mela mhux Dak beħ tajjeb għamlu. Xiri. Ġifieri daw jekk jiġu attakkati. Mġiena, Ngħidu mġiena. kellhom il-ħesem mal-Amerikani. U ġew issa f'daqqa waħda attakkati l-armi minn Amerikani ma jaħdmux. l-Amerika. Dak xogħol, ġifieri l-Ewropej moħħhom mistri Mela allura li hemm l-ajruplani. taqbel Mauro van der Leyen hawnhekk inti illi għandha bżonn l-Ewropa tagħmel Reinforce Europe u jkollha l-armi tagħha li produċihom proprio fl-Ewropa stess. Għandha bżonn titranġa s-sistema żgur 100%. Inti qed taqbel ġifieri ħanamlu l-armi aħna biex nużawhom aħna. Ħanejd. U ma jkollniex codes. Ħanejd. Issa ħanħu l-armi dak ħanamlu l-armi aħna mhux ħantuhom mill-Amerika mbagħad bil-kos miftuħin jekk idixxu minn Ma aħna. nafx x'inhu ma. Taħu xejn Jaf li għaw l-Ewropa Jien iktar qed naħseb li l-Ewropej issa ħajjexxu għax infatti Trump ġa għallhom mhux problema, għallhom issa li lkom speċi tintel u hekk, għallhom ejja wixxu l-armi minn għandi. Ovvjament biex u jeħles mill-istok l-antik li u jagħmel l-affarijiet il-ġodda. Jiena nemmen li l-Ewropa mela m'għandix tissaħħaħ għandha bżonn armi ġodda u hekk għax qiegħda antikwata. Imma mbagħad ma tistax issallab lin-nies komuni ta' kuljum. Mela l-ewwel qatt noqgħod X'ħat tagħmel? L-investiment. Għandek l-aeroplani inti F1. L-investiment seta' jsir bil-mod. Mela immaġina inti. Il-gvern dam biex iħallsek ċertu ammont ta' flus inti. F'daqqa waħda ħajbatlek kollox backdated, tajjeb, u rċivejt inti t-taxxa kollha f'daqqa. Da mhux f'kollu f'daqqa ta' ġifieri dana dawet 800 biljun. Ement il-production issa tibda. Imma tibda minn issa ma mhux ħatħallas issa, din kull ma jagħmel u l-pajjiż jissellef u l-Ewropa ma toqgħodx taqtalek u tindaħallek annwali whatever. Imma min ħajħroġha mill-flus. Toħroġ sawa id-dejnek sa li qed tagħmel ħabba. Joħroġha mill-flus. Nies il-poplu qed joħroġha. Jiġifieri alright, mhux se nħallashom f'daqqa issa. Imma at the end of the day daw kollha li tinħallashom. X'inhu l-bżonn? Huwa bżonn li nagħmlu l-armi, huwa bżonn li konna Ewropa b'saħħitha jew mhux. Le, hemm bżonn, żgur li hemm bżonn. Żgur li hemm ħatarba bżonn. tem tal-votba ħatarma nofsu. Le, hemm bżonn, imma l-mod ta' kif ħadmuha. Amma Il-mod ta' kif ħadmuha. Ma ħadmuhx kif. Ma għandna xejn, l-Ewropa dik li żballi għandha, l-Ewropa li żballi għandha matul is-żmien li ħalliet fidej l-Amerikani. Eżatt, u issa tinduna kemm żbaljat. Ma kienx żbaljat qed tilab il-logħba tal-ħaxxejja u Trump induna ma kemm kien Trump huwa negozjant tajjeb għax din ovvja dik qed toqgħod ismanna l-lejat tagħna l-Amerika b'saħħitha u għandha l-armi għal xi ħaġa taqbel salina ma nix għalfejn ħafna fil-militar, noqogħdu fuq l-Amerika. Imma Trump induna, Trump beda jinduna. Li hu żbaljat. Le, li hu ħaxxejja tal-ej. Għax li hu bdiet tgħid isma' nħallu fidej l-Amerika, ħalli l-Amerika tmur hija l-gwerra u dekonna bżonn tiġi l-Amerika tgħin u joħol flus joħorġu iċ-ċittadini Amerikani u dak propri qed jgħid Trump. U mbagħad l-Amerika issa indunat l-Amerika kien tala Trump. Trump mhux ċur, għalhekk negozjant mhux ċur. Trump isma' hija aħna ħarsu ħana nibagħtu aħna ir-Rus minn tagħna, l-armamenti minn tagħna u intom mbagħad tagħmlulna it-taxxi fuq prodotti tagħna. Ma naqbilx miegħek, ma ngħidlek il-għala ta' għaliex il-gwerer korra li hawn illum il-ġurnata huma kollha proxy wars. Jiġifieri li inti l-Amerika nara ħaniedu ta' l-Ukrajina x'għamlet l-Ewropa. Illi da
qegħdin imorru l-Ukranja qegħdin jiġġieldu l-ġlieda tal-Ewropa. U tal-Amerika. L-Europa ma tagħtu xejn b'xejn, Kif? il-Zelenski. Iwa. Kollox bid-dejn, Iwa, ma mhux bid-dejn. hekk. L-Amerika le. L-Amerika tagħtu Bxejn. xejn. L-Amerika tagħtu bxejn. Basta Issa jxibna jibda ħodhom bil-mod. It's business. Mela sewa, mela l-Amerika tagħmillu bid-dejn, bil-baxx, whatever. Jena naqbel. Jena naqbel. Ma jħu xejn. Mhux hekk, le. Le, jena naqbel l-Amerika iddaħħal il-flus mela tajjeb, mela jena tintik l-affarijiet, un bat neqpa Mhux hekk. Ġifieri Trump. In a way, hemmhekk qed jaħdem tajjeb. Imma l-Ewropa. Laqallu ma negozjaw bil-minerali, eċetera, eċetera. Mhux hekk, xi ħaġa irrid lura, mhux hekk. Issa ma ninsewx, nekk ma ninsewx la tħannassa fuq il-biċċa xogħol tal-Ukrajna, għandek kan oħra. Illi jekk Putin jieħu l-Ukrajna, min ħajħallas għall-Ewropa. Dak id-dejn kollu. Biex fuq il-popla jispiċċaw. Allora x'qed ngħidu? Ġifieri l-Ewropa. Jekk jinbidel Zelenski, għalhekk qed tirottent, jekk jinbidel Zelenski, x'jiġri? Li Zelenski jekk kassir l-elezzjoni, mhux jerġa' jitla' mhux jerġa' jitla'. Dak probabbli ambaxxatur ġoliju jispiċċa. Ma x'jiġri minn dawk id-dejn. Ħallasom ta' wara issa, jew jekk toħodha jekk tiġi taħt ir-Russ jgħidulu intom selliftu Zelenski. Allura d-deals li bdiet tagħmel li hu. U ma għalli dik ħaxxejja li hu. Li hu għal ġol ħajt għamlet deals. Mela l-ewwel fdat mill-Amerikani bdiet tixi equipment illi da jekk l-Amerika ġiet kontrija. Mela ma tistax l-Ewropa billi ma taffordja għax li jitlef Zelenski, għax ħad jitlef plus li titlef il-gwerra din. Mela tajjeb, mela flok tissaħħaħ il-pajjiżi Ewropej qed tagħti il-finanzi l-pajjiżi li laqqasu fil-verità fl-Ewropa mal-pajjiżi Ewropej. U qed titlef il-gwerra, għax di tiġix għax kieku tgħid forsi qed tirbaħ. Mela da pajjiż wieħed qed jirnexxielu jieħu l-Ewropa ftit. Qed jitlef l-art. Jiġifieri għalfejn għax di biex nitlu daqsxejn tar-Russja. Mela inti għandek dal-pajjiżi kollha Ewropej. U għalhekk semmejtilkom li hija proxy war. Qed jagħtu l-flus biex l-Ukrajna tiġġieled il-ġlieda tal-Ewropa. U għandek pajjiż li huwa kbir u b'saħħtu u da xorta tieħu over. Allura x'kien l-iktar wertit illi s-saħħaħ il-flus kollha li tajna l-Ukrajna. Is-saħħaħ li l-anfisa jew inti għamel pajjiż biex joqgħod jiġġieled il-ġlieda tiegħi jew ma jmut li ħadd. Fil-verità dawn il-flus setgħu imorru għalissa. Fil-verità setgħu imorru għall-healthcare, għall-edukazzjoni, jien naf għal kwalunkwe ħaġa. U imma daw issa tliftom jiena. Ġifieri x'qed fenitlu riarmu Europe għalissa nżommu. Le, jiena nemmen illi l-Ewropa, għax jiena niskanta, daw in-nies ġeni illi suppost hemm l-Ewropa, iżda naħsbu bistessa għadha pitada minn ħajjitla mbagħad jaraw. Mela x'nagħmel nibda bil-mod, nibda nabdejti daqsxejn lili nnifsi biex tal-inqas inkun ta' ċertu standard fejn tidħol. U anke eżempju l-armata mhux ħallejt kollox jiġri marrieħ u issa li qed jiġri naħseb mela jekk hemm xi ħaġa ċara hija l-Ewropa mhix armata għall-gwerra ġol-Ewropa. Naħseb dik ċara. Jaqbel kulħadd. Issa battilek l-intervista Melkim, sur waqaftek ta' marru intervistaw l-Ingliżi. Jgħallek kux battili jinti naħseb. Ħadd ma jrid imur jiġġieled. Ħadd ma jrid imur jiġġieled il-gwerra. Allora x'tagħmel inti tmur l-Ukrajna jew tiġġieled għal pajjiżek stess. Ħadd ma jrid. Le, u naħseb dik il-ġlieda tal-Ewropej, allura ġlieda li hemm l-Ukrajna. Naħseb dik tal-hekk kollhom ġlieda kemm soldati għal xi ħaġa li ħajmorrulhom għall-gwerra fil-verità tal-Ewropa. Problema. Parti minna rajda u special intervisti ġili jkunu jisom bidda. Imma ġili ta' ġoventu. Nara kważi stampa ta' gwerra ċivili, ġiviri. Dak l-Europa minna li għaddi ħat murtiġ bħat n-nies. Jien nara minni, jek jieġi li l-isma. Mur ġilet l-Ukrajna, ngħidlu ħija bat nikordin. Infatti, għatemmek namel il-ħob. Dak li Putin prova jagħmel, isma' aħna mardu xejn mill-Ewropa mardu nitlu fl-Unjoni Ewropea. Speċi aħna qatt ma rednija, ġifieri aħna m'għandna xejn kontra l-poplu. Fimt ġifieri dak il-messaġġ li beda jibgħat Putin. Ġifieri dak huwa messaġġ, isma' aħna m'aħna xejn kontra l-Ewropa. L-Ewropa tiġi kontrina, hemmhekk jaf ikollu dik il-qasma fil-poplu li jibda
ħajmullek minn pro-Raxa u U minn. il-punt li kon ħanamel l-ewwel, jien il-politiċi short-sighted li għandna. Għax hekk inti m'għandek kont qed naqra l-armata llum tal-Ingilterra li daw sa World War II kienu jmexxu d-dinja. Xi 90,000 ruħem. Meta daw ir-Russja għandek ġiex miljuni, Alla jaf kemm hemm iktar riservi għax daw kollha biex ħadd iġġieled. Armamenti skaduti. Isma' Russja naqset, s-saħħa. Ma naqset ħafna iktar U l-Ewropa. palissa l-Ewropa edha tagħmel propaganda li jisma' ħajkun hawn ix-xogħol, insomma. Mhux hekk biex Jien naħseb Li in a way, il-fatt li l-4 snin gwerra din. però ħanejdlek, in a way, Jew kważi. veru, ħajjiżdied ix-xogħol, tipo għaliex il-fabbriki jibdew jiġu military factories. Mela da inti waqqaft produzzjoni li kienet tagħmellek il-ħwejjeġ. U għamilta. Jew għamilta ħwajja soldati. Jew għamilta ħwejjeġ għas-soldati, jew għamilta Ġradi, biex fit jagħmlu trigorderija, tankers, per mhux hekk, mhux hekk. Ġifieri vera forsi ħajkun hemm ċertu xogħol li ħajjiżdied fil-ġismu. U għadhom għawdaw id-ditti maħna, Mhux hekk, mhux hekk. Skol, mala. Tattini gwerrinija li kien jagħmlu l-bies għan-nazisti, ġifieri li hum għadhom jopperaw. Mhux hekk, mhux U hekk. dawn huma Anka karozzi, ditti anka kbar. vetturi, anka vetturi. Vetturi. Ġifieri veru ċertu Għażil xogħol bidu ħajjiżdied. Imma żiek fejn għandek pajjiżi li huma komdi u x'ismu sedin għall-gwerra, proset. Mela biex tiżdied l-ekonomija rid imur għall-gwerra jiena. Le, fil-fatt li qed jgħid Glenn jien għalija li l-Ewropa mela nafu forsi nistgħu naqbdu għax qabel konna qed nitkellmu. Mela biex inħallsu t-tobba sew. U l-professuri m'għandniex. Dik għandna bżonn naqbduha. L-isptarijiet kjew 6 xhur. U da mhux Malta biss anke l-Ingilterra llum il-ġurnata l-NHS li huwa wieħed forsi mill-aħjar li hawn fid-dinja anke l-Ingliżi li jgħixu hemmhekk. Jgħidulek qatt ma kien ħażin daqs illum. Mela sewwa, nofqu l-flus fil-gwerer. Li xorta ħanetilfu nemmen jiena. M'għandniex ċans li nirpu. Flok ninvestuhom fin-nies. Mhux xi ħadd jinnafet uħoss moħħu. Għax jofja x'qed jiġri. Għandek problem, ħanejdlek. Fil-xismu, fil-gwerer għandek il-progress, għanuża l-kelma progress, illi fejn jitlu affarijiet mediċi, jisiru ħafna skoperti ġodda u jisiru, per eżempju, minn di tal-Ukrajina joħorġu ħafna affarijiet, per eżempju, xistaw jagħmlu ma jagħmlu xuwek, ġifieri bħala knowledge jibda jissaħħaħ, illa li dejjem jibdew jiskopru affarijiet oħra ħabba l-casualties li jkun hemm. Però fil-verità, pajjiżi oħrajn illi infatti per eżempju għandek daw mill-NHS din imorru l-Ukrajina per eżempju, ġifieri biex jismu anke ċertu fondi u hekk, jippreferi jieħduhom hemmhekk għax għandhom paga iktar, għax il-gvern jagħti iktar paga lin-nies li jmorru l-Ukrajina. Milli ġo pajjiżhom stess biex ikomplu jtejbu l-healthcare. Di mhux ġennata. Ġennata. Netelfu l-aħjar nies. Ma di anka Malta tiġri, ma sta ġifieri kien fuq. U Malta timorru lek l-NHS issa. Nitlu fuq ta' Malta sadina tlaqbadni. Jew kont ħalli dik, nkomplu daqsxejn fuq barra. Le, ħalli nuħu nota. L-ilma ħanħodlok, mela. Mela, biex ukoll issa nkomplu daqsxejn żgħira fuq l-Ewropa, mela. Ukoll malli laħaq Trump u l-Viċi President tiegħu Vance da ta' ħasla papali l-leadership tal-Ewropa, prattikament il-pajjiżi kollha, għallhom intom qed tgħidu għax m'għandniex insomma inkomuni ċertu valuri, għalulhom wieħed mill-iktar valuri għażiż għalina suppost l-Ewropej u l-Amerikani huwa l-freedom of speech, għallu intom ħalif tgħaddu l-liġijiet u tarrestaw in-nies u tellgħu l-qort in-nies għax jitkellmu minn fuq ħaġa u minn fuq oħra m'intom x'tagħmlu. L-Ewropa speċi ħadu għalihom kienu l-President tal-Ġermanja għallu mhux vera, tkellmet Mezzola qalet aħna għandna freedom of speech, però għaddew ftit ġimgħat l-ewwel ħaġa m'għamlu ikkanċellaw elezzjoni ġewwa l-Amerika. Ġewwa r-Rumanija. Kandidat oħra li kienet ħierġa ma ħallewx toħroġ ġew Rumanija stess. U dak li rebaħ l-elezzjoni wkoll ma ħallewx joħroġ, u issa kellna wkoll is-sentenza ta' Le Pen li ma tistax toħroġ għall-elezzjoni. Jinkwitakom da fil-fil. Ma tistax toħroġ. Ma tistax toħroġ kif. Ma tistax toħroġ. Ma tistax toħroġ. tal-flus. Ma tistax għandha 5 snin. Issa ovvjament ħad appella, però jekk jibqa' kollox hekk ħad. Jifoldri hemm biżibilju oħra jridu jtajru l-gvern tal-Ungerija minn nofs. U fil-veda x'demokrazija. Mela mhix ġifieri dina
ovvjament il-freedom of speech one way, so naħseb jekk idkom ix-xellok jagħmlu one way, jekk ikun nafu naħta l-lemin jagħmlu one way bin-naħa l ma ħallux titkellem. Taqlaqha minn kullu kien, bażikament. Ma din naħseb jiena dik il-biża' illi l-estremi qegħdin jikbru anke żewġ naħat. Jien naħseb l-Ewropa qed tmur daqsxejn l-estrema. Inti tipprova tibda tagħlaq ħalq dal-politikanti li rebħu l-elezzjoni bħal Romanija u hekk. Mhux daw kaċċellaw l-elezzjoni. Kanċellaw elezzjoni. Jisu ma ġara xejn. Ħadd ma jitkellem, da immaġina di ġrat ir-Russja. Semmejna tissemmi ta' Russja. Immaġina ir-Russja di. Ta' Russja. Dejna billi għal RT News. Ma tistax ta' Anka ġol-Ewropa, ma tistax taqra news. Hemmhekk ġiġa li għandek bħal Zelensky illi elezzjoni fil-pajjiż ma jridx jagħmilha. Imma dik għandhom xi ħaġa fil-Kostituzzjoni jekk hemm xi gwerra. Ma jaqbillu jitgħallew tawwal il-gwerra. Xejġi, għalfejġi, għax jafla jitlifa. Ukoll. Ġifieri tajjeb, mela daw jaqpaw taħt leader, immaġina inti l-poplu ma jridx illi. L-Ewropa ma tgħid xejn. Inti taħseb il-poplu Ukran jeda dil-gwerra. L-Ewropa ma jaqbilx tgħid biex tissir relazzjoni fl-Ukrajna. Żgħax dak, la probabbli issa ħajtlaw wieħed minn ħalora. Mela, issa probabbli jitla ieħor li huwa. Għalhekk l-ewwel qed tilkom dik l-istorja. Issa da jien ma niskantax illi jitla pereżempju ieħor floku jgħidlu iwa naqdu mar-Russja. Ma niskanta b'xejn. Ġifieri għaddiju l-flus kollha li nefqet l-Ewropa. Jew jaqsmuha minn nofshom. Jew jaqsmuha minn nofshom. Parti hemm parti. Jien iktar naħseb illi jsommu l-artijiet, naħseb sissa kif ħadu. x'ismu, però mbagħad ifhem jkun hemm dis bejn l-Amerika u r-Russja. Mala, mhux hekk. U forsi jkun hemm naqra l-Ewropa, ngħidu jkun hemm naqra l-Ewropa biex tgħid ħadet xi ħaġa lura. Għandha tsittu. Ġifieri diskussjoni qegħdin jgħidu li Putin irid jagħmel USSR, eċetera, eċetera. Ma taħsebx li huwa minn inti għax daġi li semmi, li l-ikbar żbal qal li sar li ġi xolta l-USSR, pereżempju. Ħanejn Putin dejjem jgħid illi irrid għaxum ma jridx illi ara u jixtieq illi r-Russja terġa' tiġi l-imperu li kienet qabel. Alla biex tixtieq taħdem għalija. Li nemmen illi ħafna mill-Ukreni illi hemm. Imma jekk ma tidħolx magħna l-istess li tnejdu fuq il-freedom of speech. U l-istess li qed tagħmel l-Ewropa qed tinduna qed jagħmilha Putin, qed jagħmilha Trump, xi Greenland, biex insomma. Da irid Imma ma milix fil-moħbi. Ma milix fil-moħbi, anzi. X'ismu tela? Jekk ma tkunx parti minna, l-Ukreni jagħmlu leh il-gwerra. Ħanejdlek, ħanejdlek pal Greenland per eżempju, l-Amerika ġiġa għandhom bażijiet militari hemmhekk. Żgur għandhom. Ġifieri fil-verità, bħalma kienet Malta. Malta kellek postijiet pal Pembroke. Ta' parsi ta' Malta. Ta' parsi ta' Malta. Li qegħdin ngħidu għax anke qegħdin tgħidu qegħdin naqblu. Illi jew naħseb li qegħdin naqblu. Illi jitla' xi ħadd pro Raxa u fl-Ukrajna u tiġi. U probabbli. U jaqleb da ma' Russja. Issa, jekk taqleb din ma' Russja. Taħseb illi mbagħad ħajkun hemm xi ħadd ieħor li jkun jista' imur lura u jgħid issa ħanoħroġ l-elezzjoni ġejja pereżempju jekk nitla' jien ħanoħroġ lill-Ukrajna minn-Russja naħseb tkun diffiċli biex kollok oppożizzjoni ġifieri fl-Ukrajina. Ejna l-oppożizzjoni li ġejja kif tgħidu intom ikun hemm xi ħadd pro Raxa u jingħaqdu ma' Russja. Jaddu 5 snin jew kemm dawn ma nafx kemm huwa. Ngħidlek qas tilħaq tibda mar. Għaliex jekk l-Ukrajna tingħaqad ma' Russja, probabbli tibda ġlieda ma' Poland. Kien dak li naħseb. Ġifieri naħseb. Ġifieri. Infatti Poland ġiġa qiegħda. Ġifieri laqas jilħa ikollok gvern. Tkun issir parti minn Russja. Ġifieri qed taqbel li l-Russu Putin qed jinvadi. Ifimni, li kienet, sorry, Melki, li kienet invażjoni, naħseb, kulħadd jaqbel. Polonja da ħajmur għal-Polonja sa. Pero anyway, ma tinix tort li jena, pal kif semmejna Malta, illi kellek, mela Malta, orrajt tal-Maltin, imma għandek postijiet, illi mumiex ta' Malta. Għana x'namel, beda jirġa jħodhom għaljaħ, dik hija teorija għaljaħ. Ma tenduna l-pajjiżi qed jaħdmu bl-istess ħaġa kollha kemm huma l-Ewropa Malta. Tista' toħroġ mill-Ewropa
Tidħol iwa, tidħol. Għanda l-option, Ma biex toħroġ, għanda l-option, ma ħajablu biex jelek toħroġ. il-post. Isma' ħana li għattejt inti fjera. L-istess ħaġa fa' Inti għattejt orajt, ma tkunx ħaġa tista' toħroġ. fl-Amerika. Ma tistax toħroġ imbagħad mill-hekk tkun parti mir-Russja, però ġel Ewropa. Rajnija semmejna dir Rumanija, ħna u donna Franza. Hija ma Kull partit li qed ikun hawn ġol Ewropa li qed jopponi il-gwerra ġol Ukrajna, mhux ħallu Iwa, jikkontesta. eżatt. Allura tagħna tajjeb u tal-ieħor ħażin. Putin jekk inti issa da pedada Krimneja per eżempju, għandek il-Proraxa. Illum. Għandek kollha kemm huma. Proraxa kważi. Kikun hemm wieħed jgħid aħna ħorġu mill-Russja, jew ma jsibuhx, jew bħal Wagner, kombinazzjoni. Plastensiex, emmek in between għandhom Kaliningrad, u koll, ġifiri. Mhux hekk. Jek tieħu inti fuq l-Ukrajna u hekk għandhom parti oħra li tar-Russja fil-verità li jieħu parti mill-Baltic Sea. Ġifiri, emmek għandek. Anzi, issa kellek bħal Sweden u Finland li daħlu fin-NATO, ġifiri forsi kollhom dik innaqra. Però għalih Putin l-Ukrajna dejjem kienet Russja, Praxa l-antika. Ġifiri, da namlu x'namlu għalih di hija parti Anka l-Ġermanja, naħseb. Il-Ġermanja l-ikbar ħanejtek. Għada sissa ta' Pero pero kienet it-traditur fin-negozjati għax tradiet l-USSR. Fil-verita, ġifiri daw kemm ħajdumu jingidmu r-Russi, ilhom jingidmu mill-Ġermaniżi l-Ewropej kollha. Issa ħaneġhom pallaw għaliex Putin kien ilu jgħidilhom isma' teqpgħux tersqu lejja, teqpgħux tersqu. Issa mbagħad fl-aħħar mill-aħħar kemm ħaddu mill-kelb tixbdu minn dembu xi darba daħ jaħtfek da. Issa biex għax ġietni dom għandek ġo moħħi. Illum li tersaq lejk, ma tax id-doq li taj li tersaq lejk, għax naħseb illum li tersaq lejk kif imni, illum bomba minn. Imma Dis-speech. miegħek hemm ismijak differenti. Għedit bismijak bitlu soldati. Kieku jagħmlu l-affar l-istess li jagħmlu Kuba u l-Messiku sarra ħrażek naħseb l-Amerika. Plasti ma ninsewx. Mhux faqat daqt li bżom minn xulxin. L-Europa tibża mill-Russja u l-Russja tibża mill-Europa. Jew mill-Amerika, jew mill-Amerika. Ir-Russja mhux qed tibża mill-Ewropa. Ir-Russja għax taf li l-Ewropa l-investiment fl-armi qatt m'għamlet. Jiġifieri fil-verità di. Allora jekk ma nix ta' deddida, għalfejn ittieħu l-pajjiżi li jmistu mal-Unjoni Ewropea. Jena ma nix naraħħab bħalek, fis-sens, l-Ewropa qed toqgħod tinbex. Għaxej. U da, fimni, la jgħidlek ħanerbaħ. Issa tkun watchdog. L-Ewropa li ħadd ma tembex għandek il-Zelenski. U Zelenski da sa u x'inhu huwa il-President. President whatever. Tal-Ukranja. Da kull ma da qed jgħid isma' li nkunu liberi, da qed jinvaduna li huwa fatt li daħallu jinvadissa l-istorja, eċetera, eċetera. Imma importanti l-istorja. Ija importanti l-istorja, imma da qed jgħid jinvadi issa l-Ewropa taqbes għalih qed teħla armamenti biex twaqqaf l-invażjoni. In a way l-Ewropa ma qed tagħmel xi ħażin. Imma l-fej kellha l-fej tidħol l-Ewropa fil-verità. Meta għandek dal-pajjiż. Ġifieri inti qed tgħidli illi l-meta Zelenski talab lajnuna qed tgħidlu aħna m'għandniex laqsmu u go ahead. Kieku naħseb l-Ewropa jinqaltlu isma' int fin-NATO m'intix diħel żgur. U aħna mhux ħantuk armi. U l-Amerika għamlet l-istess taħt Biden. Xkow kien hemm Trump ma kienx ħajamel għadi. Ma kien jaqala xejn. Għada kienu fimni. Forsi jsiru parti minn Russja? Il-biċċa tan-naħa ta' fuq. Isiru sforz parti minn Russja. Isma' kienu jkunu aħjar. Kienu jkunu aħjar U daw biex ħadu. Bisforz. Da biex ħadu da kienu għamlu kol. Jena l-lum ngħidlek Jiena ngħidlek kien kellha sti relazzjoni. Kienu jaqblu biex jitlu ġo Russja, ġifieri. Mamluwiex, ġifieri ma jistax inkunu. U naħseb di li qed tgħid inti wkoll hemm fis-sens periklu mhux ta' l-Ewropa tant kemm ukoll saret intolleranti eżempju għal kull minnu daqsxejn konservattiv. Li fil-fatt ir-Russja għandha l-applications miftuħin minnu għalda minnu ħossu meħeddeġġu l-Ewropa b'dal liberalizmu estrem tista' tapplika u tista' tmur. Issa għandek ħafna pajjiżi ta' dawk in-naħat li huma relattivament konservattivi. Fodri dejjek ħadibqa' l-Ewropa da tippuxja bil-fors il-ġen li prattikament kissel l-Ewropa, il-kultura woke. Da jaf b'mod awtomatiku n-nies. Di kollum kien ħadd iġri li kull ma qed jippuxxa l-kultura woke ħajitlef l-elezzjonijiet.
Ejwa, imma l-Ewropa, Jiġifieri, l-Ewropa ma jħallix tikkontesta. Mhux hekk? Foldu l-imbagħad. Imma naħseb id-dinja sejra lejn konservattivi ġifieri, u sejra konservattivi. Bil-fors. Kif ngħidu, raġuni. d-dinja pendlu fil-li morna strem lejn ix-xellu, good, Issa nista' ħamorru lejn l-estrem. Issa Għax ma morru. jimx option fin-nofs, għax falla ċ-ċentru, dik il-problema. Falla ċ-ċentru, u n-nies qed imorru bil-fors lejn l-estrem. Issa jew ħadd mor fix-xelluk, jew ħadd mor fil-lemmi. Ħanejda kellek żmien ukoll fejn ir-Russja riedet tingħaqad man-NATO, riedet Mela, riedet let's go. tagħmel deals ukoll mal-Amerikani. L-Amerikani taw bissieq lir-Russja. Jiġifieri jekk kien inti hemm- pattini bissieq, inti x'tippretendi li Issa Russi dejjem, fimni, ir-Russja, ixnaqat ma rajnija bħala xi ħaġa demokratika, fil-fatt mhix. ħanejdlek, għax illum il-ġurnata sirt illi nikkwestjonja ħafna X'inhi affarijiet. d-demokrazija? Illa għaliex. U ġara fil-passat. Uġġara fil-passat. Hemm ħafna question marks, illa għaliex. X'inhi d-demokrazija? Il-Ġermanja fil-fatt din l-aħħar elezzjoni li kien hemm Palma jgħid mekk aħna demokratiċi. fej il-farrajt ġabu ħafna voti ġewwa dik. Jekk tara l-erja li kienet taħt il-USSR, daw kollha prattikament kollha votaw il-farrajt li hu iktar close illum mar-Russja milli ma dik. Allura daw, imma allura daw daqgħu ġiex naħat. Daqgħu l-USSR li skont aħna kienu jittorturaw il-kulħadd, joqtlu lin-nies, joqtlu l-Ġerma l-kulħadd. U Alla jbierek in-nies daw volder li huma tfal tagħhom u forsi nepotijiet u hekk. Xort qed jażlu li jerġgħu morru hemm flok jibqgħu ġew Ewropa. Li kienu joqtlu huwa fatti komunisti ġifieri. Ejja, imma biex tara, voldi li kemm jekk ma tkunx taf x'qed jiġri n-naħa l-oħra, alla daw kif tispjega lil fatt jiena daw li ħadd ma vvota partiti pro EU u reġgħu marru kollha pro Raxa. Issa daw, suppost waqgħu ħajta Berlin qalu ġew aħjar bla. Ejja, mhux hekk, dan l-istess. Fil-verità ma ġewx aħjar. L-istess fatt bħalma kellek l-Amerika fejn inti għandek il-minoritajiet ivvotaw lek għal Trump. Kif daw ivvotaw għal Trump? Tipo l-Latinos ivvotaw lek għal Trump. L-Islam. Meta jaf li ħajkeċċi jiddeporta ħafna minnhom. Ħanejlek kellek oħra Melka x'inti fil-bidu L-istess semmejt. ħaġa dik, Belkim fil-bidu semma l-kapitalizmu, x'ngħidu fuq il-kapitalizmu llum. Meta nħarsu lejn il-ħajja kapitalista illi saret illum, saret kulħadd irid isir sinjurun, tradejna il-wieħed u l-ieħor, Biex isir senjur. kulħadd Ma dak huwa kapitalizmu li huwa kapitalizmu jiena ngħidlu kapitalizmu il-ħażin in a way. Imma Għax inti ir-Russja għandek u ċ-Ċina għandek. Sistema tħaddem ġifieri. Aħna Naseb is-sistema kapitalista li s-sistema li ħadmet. Is-sistema kapitalista hija naħseb il-koll naqblu. L-aqwa sistema illi hemm ħanejtek sissa li skoprejna sissa li rnexxinna nħadnu naħseb kienet l-aħjar waħda minnhom kollha. Il-problema hi illi mill-affarijiet kollha illum sirna kulħadd biex jiransir sinjurun li l-ek inkisrek. Il-familji laqqas għadhom jinġabru biex speċi jgawdu daqsxejn il-xurxejn għaliex x'ismu. U da il-neoliberalizmu forsi li. Ir-Russja għandek sistema li tajba ħażina, imma tal-inqas hemm dik iċ-ċertu tradizzjoni li inti anka minnu kapitalistu minnu sinjurun, xorta jaf illi ma jistax li l-gvern jagħmlu tapit tiegħu. Ġifieri inti qed tgħid. Kellek ir-Russja, sorry, iċ-Ċina, Alibaba, kellek Jack Ma. Li dan beda jaħseb illi sar ikbar mill-gvern. Daqqa waħda ma nstemax iktar. Mhux hekk, le. Ġifieri inti hemm ċertu. Dik il-problema hemm għad għax imbagħad dik tiġi ma jinstamax iktar bik. Però ħanejlek Għandu ċertu saħħa, issa sar minnu ma imminti, u qed jorik, jgħidlek isma', issa ma nafx. Imma jgħidu għadu ħaj. Għadu ħaj. Forsi ġi eżiljat. Imma tal-inqas inti qed turi li isma' inti ma tistax tkun iktar b'saħħtek mill-gvern. U ja tajba. Anka tittoqgħod attent xi tajt. Ġifieri inti qed tgħid isma' l-gvern li tibda jżomm irriedni. L-kapitalisti, l-globalisti, eċetera, eċetera. Xi globalisti l ħadu over u dawn qed imexxu l-gvernijiet kważi huma bil-flus tagħhom u fejn iridu ma jaħdu l-elezzjonijiet, eċetera, eċetera, f'fejn. Tispiċċa sejjer
Le, U l-gvernijiet qed isiru sħab kważi Mux tal-globalisti. hekk, mux Biex ma jkunu hekk. jistgħu- Speċajna bil-pjaċiri tas-soltu. le, ekku, fodri, jien ħanejlek, di dejjem ngħidha, bej monopolju li ikun qed imexxih il-gvern, li xortu ħażin fil-fema tiegħi, bej monopolju li qed imexxih il-privat, irrid mid-darba l-monopolju tal-gvern. Mela Għax il-gvern almenu forsi jgħid isma' biex inżomm għan-nies kwieti jien naf mhux il-ħom mal-kont tad-dawl mela jien nagħmluh bin-nofs. Il-privat, xi jimporta ħakka timexxi jew għak jista' flokmija. xi problema għandna Malta. Għaw Malta, imma mhux Malta biss. Meta inti għandek l-elezzjonijiet hawn Malta. Għandna Xumma Huma jiddeterminaw. determinati Però mill-negozjanti. il-problema li ġraddi issa ġo l-Ewropa kollha u ġo l-Amerika kollha kif qal Glenn. Eċċejna b'xi mod jew ieħor il-gvern nisma' jgħidlek ħuj taqbiss il-lajn għax dik. Putin niftakar meta kien tala fil-bidu Jelsin ħalla herba imma herbew wara jvoldi dak kien kollu fis-sakra. U għalhekk kienu jieħdu pjaċir l-Ewropej u l-Amerikani biex da jagħmlu d-dejs. Jefferma jagħti hemm jagħti hawn jagħti. Għamalli tela waħda mill u hemm dokumentarji tistgħu tarawhom fuq il-BBC. Gorbaċov jew Le, Jelsin. Jelsin. Gorbaċov kien fem naqawik imma ma kienx ħażin. daħalab ukoll. Imma da Jelsin da foldiri li rietu għamlu biħda minn flozza faċija fis-sakra. Kien hawn malli laħaq Putin x'għamel foldiri da mar jintaqa' man-negozjanti għax kien hemm l-oligarchs dawk jgħidulhom daw kollha bġejjin bil-karozzi u jikkummedjaw da foldiri hemm l-intervista tiegħu. Etihom ħasla għallhom intom għallhom hekk mhux ħadd iħaddu ħsieb il-ħaddiema Russi. Mhux ħad ibqgħu taħdmu hawn. U insomma, sparixxew xi erba' għandi min. Ma ninsax li Putin ex-KGB. Ejja, imma fl-aħħar mill-aħħar daw. Jekk tara f'25 sena kemm ilu hemm da, il-pagi żdiedu b'xi 5 darbiet. Aw żdiedna b'5 darbiet il-pagi f'20 sena għandu l-kontroll tal-inflazzjoni foldri il-bilanċ teta iżommu u l-bilanċ il-gvern jista' jżommu. Jekk ħadd fedejn il-privat. Ma jistax dik jien mhux qed ngħidlek tiftaħx lokanda. Mela le. U ngħinek. Imma ma tistax tiġi f'istat inti tiġi tgħidli eżempju hawn Malta. Jiena hawnhekk naqbel miegħek u ma naqbelx miegħek. Nifhem il-punt tiegħek, imma il-punt illi l-gvern intih l-inqas saħħa possibbli ħanejtek. Il-gvern regolatur biss għandu jkun fil-fema tiegħi imma mhux. Ma kif regolatur biss, ma kif ma ġifieri. Imma regolatur eżempju aħna suppost ma jkollok pereżempju. Ma jkollokx suppost eżempju monopolies. Issa x'jiġri Malta, ħa nitkellmu f'Malta Ġew jagħmel ċertu cappings. Jiftaħ kumpanija oħra tkun tiegħi xorta. Hemm waħda jisimha ċikku waħda li oħra mbagħad nagħmel l-istess affarijiet. Daw jafu bihom x'isir. Xejn. Għandek foldri enti dawek mhux ħażhom kontroll fuqhom. ħajkollok ftejt nies jikkontrollaw kollox. U diġà kif qed inti Malta qegħdin fiha di. Però qegħdin fiha l-Ewropa kollha. U anke l-Amerika aktar l-Amerika. Dinja kollha fidel globalisti. Mela tara ċart daw hemm 10 familji għandhom kollox. Le ekku issa daw mhux jirnexxielhom jinfiltraw. Ġo pajjiżi bħal Russja bħal Ċina s'issa. Il-pajjiżi kollha li ġew invaduti dal-aħħar kienu Libja forums pereżempju daw kollha. U hekk daw kollha x'provaw jaqfulhom malli jippruvaw jgħidu wara smemma kemm dittatur. Mala tajjar. Issa donhom sabu liebes fl-aħħar. U l-Amerika ħarbilhom wieħed għax dal-Trump ara x'jagħmlulu biex ma jitlax. Issa jew Fl-assek li ċittadin laqas qed iduh ċans jifjorixxi għaliex dan għandek 10 minn nies b'saħħithom. Mela ma tista' tikkompeti magħhom daw. Dik hija problema oħra. Daw xers kullum kien xers kollox. Problema oħra. U jiena naħseb dik ukoll x'insemmejna l-Amerika jixtiequ orrajt issa minn kien senjur ħajqa jsir senjur, imma tal-inqas qed jagħti opportunità l ħadd ieħor forsi jibda jifjorixxi daqsxejn bil-business tiegħu u mhux qed imurlu post ieħor. Tifhem? Ġifieri Merkel, inti qed pereżempju qed ngħidu aħna mill-gvern, sewwa jkun regolatur. Imma mbagħad l-istituzzjonijiet ikunu jaqgħu fidej il-gvern jew illa. Ja ħanejlek jien fl-aħħar mill-aħħar għalk inti għandek ovvjament idealment għad-demokrazija tħalli l-affarijiet jaħdmu fej suppost jaħdmu dik. Imma jekk l-istituzzjoni li hemm suppost flok il-gvern mhix taħdem. Da min ħajkellema. U inti taqbel li jkollna nies eżempju jitilgħu l-qorti 10-20 darba u 20 darba ta' jieħu l-bejl. Issa di Trump għamel xi ħaġa simili,
Daw kellu daw li batom l-El Salvador. Jekk tarom daw li hemmhekk għamilna qasbal Trump. jiena li jifhimni. batom lem? Li għamel żball għax kien hemm min ma kienx għadu laqqas missju bħati. Imma ħanejlek Imma mhux illegali xorta daħalem ġew. Xorta illegali daħalem ġew. Vodri Malta inti għandek każijiet aħna ta' nies. Maltinu kemm barranin. Tisma' jekk inti instabt illegali hawn nibatek fil-pajjiż fejn jista' joqtluk. Ħanejdlek. Mhux ħawlok la ġo ħabs batom. Ħanejdlek, da tax kienet jagħmluhom jirrejpjawlhom in-nisa. Joqtulhom drogi. Issa għandek problemi, għandek problema. Sfortunatament mal-ħażin jeħelet Hemmhekk għandek każ. Ejwa, mhux għandek każ wieħed minn meta joħan. Daw, jekk huma parti minn dil-gang li ħafna minnhom huwa ta' MS-13. Hemmhekk ma nebatux il-barra, Mela daw, qabad u x'kanhom lem, da pejs fuq il-poplu fil-verità, ta' tixxilu li kien. Dik ma naqbex magħha. Kien wieħed, Jiena ma naqbex li nebatek lura, jiena naqbel. Illi dan kemm Malta tista' ma ġifieri nistgħu nallaċċjawa ma dak li tiġru Malta, aħna Malta ngħidu isma'. Hawn ħafna nies qegħdin jgħidu isma', speċjalment min naħa tal-lemin li jekk inti għandek bniedem ġie f'pajjiżna u dal-bniedem għamel kriminali illi da innaf minna fil-rejpja n-nisa sawat jew ġielet jew whatever. Għad kriminali xejn goff ngħidlu hekk. Da, qabdu u għadbu pajjiżu, jien dik ma naqbex magħha. Tħalliha Malta jiskonta s-sentenza għatel bniedem jagħmel 20 sena. Meta tinħallasu li kelliena. Jew għamru ħabs, nista' bħalma qed inti mbagħad indaħħal li il-ħabsin jaħdmu kollha, se taqbad ilhom li barra taħdem inti kollha, sew dika hemm ta' min. Sax ma nafx kif jaħdmu, imma mbagħad nibgħatek il-barra. Inti Mario, ħanejdlek Ġifieri sewwa, ġifieri tirrejpja mara, pereżempju, ħanġib każ. Tajjeb ma da. Ma tifla? Da xorta ħab sejmur, mus sejmur holiday. Le. Id-dil għadek. Mela dan. Mux bil-fors mal-ħabs. Biex nafjena. Mux kat kriminali. Le, ħanejdlek mar. Jek t-rajpa t-fat 14 sena, aħna kat kriminali. Ma ħanejdlek mar, le, ħanejdlek xini. Mela, l-Ekwador u mali, il-post mali għal-Ekwador. Da li jagħmel, mela da ġiġa l-Amerikani jafu bih il-għaliex ġiġa kien għamel atti kriminali. Mela inti da ġiġa taf li jgħad fil-pajjiż, mela daħal b'mod illegali. Għamel atti kriminali ġiġa, u issa jgħad f'pajjiżi u għat jirrejpja n-nisa, joqtlu tfal, murders, blood dodge, jikomplu l-gang, plus sekkija gang li għaw taxjaten, insomma, MS-13 it's related with the devil. X'se jagħmel dan? Id-deal tiegħu mal-President huwa u jekk inħeġġeġ in-nies jarawh il għaliex huwa bniedem vera interessanti bħala President li jerġgħu imorru fl-Ekwador, jekk tiċċekkja li Melkim. El Salvador, għax qed ngħid issja l-isem qed inħawdu. Ta' El Salvador. Jerġgħu bagħathom El Salvador imma jmorru l-ħabs. Ikunu l-gang tagħhom x'ismu li kell ma nafx hekk rajt xi videos fuq il-ħabs tagħhom kif jgħixu daw ġifieri dejjem jiklu l-istess, eċetera. Irfi daw ħajjithom mhux qiegħda holiday, ġifieri, però għandhom kontroll massimu fuq il-priġunieri. Ġifieri da jiena jekk ħajqa f'pajjiżi da ħajkolli neqpantih l-ikel qed jibilgħu in-nies. Ġifieri da jaf probabbli ir-rejpi għal dil-mara. U dil-mara edha tħallaslu li kell biex u joġġola. Għana għeddu jaf. Ma fil-verità, kemm minnhom insabu ħatja ta' kriminali li ntbatu l-ura u kemm minnhom ma kellhom lebda. Mhux xorta din fil-pajjiż. Mhux xorta din fil-pajjiż illegali imma Mario. Imma l-fatt li illegali ma nfekx il-ħabs. Li tfekk il-pajjiż u taġa tmur tgħix f'pajjiż. Għalhekk, imma għalhekk hemm, mela jekk inti illegali. Għandek is-sistema ta' huma ma mela minn daħal b'mod illegali ġa serġa' batu pajjiżu. Ovvjament jagħmlu l-vetting bla bla bla. Min imbagħad ir-rejpja hawnhekk batuh il-ħabs. Imma l-ħabs ta' pajjiż ta' El Salvador. Makkużi kollha kienu qed id-demokratiċi qed jinsemmu li mhux kulħadd hemm xi tobba, xi tabib, insomma. Imma però fil-nidi ta' tobba anke Malta jgħidulna tobba jiġu ħafna taf kemm kellna tobba. Għabdu xi ħadd. Bizballu tafawh
id-demokratiċi qed jgħidu li Mela jista' jkun li hemm xi ħadd. però skont l-evidenza li qegħdin joħorġu sissa jidher li kellhom raġunijiet għalfejn jibgħatuh lura. Jiġifieri hemm xorta. Qed jippruvaw iġibu għax ismu għax kien tabib u għandu tfal u hekk. Dina way all right, nifhimha li mhux faċli inti qbad u battu lura. Imma soluzzjoni, dan inqas għandek bniedem li għandu l-gazz biżejjed biex ma ngħidx kelm oħra. Li ħaċertu li inti xbin, jekk tħalt mod illegali, għandek x'għandek tista' jkollok Mhux għalaw. diploma, m'inti xalaw. Issa jew ħad idħol kif suppost magħna u għandek xogħol li ħad tista' taħdem ħantejbulek l-ekonomija biex tiġi taħdem magħna. Inkella, jekk inti dieħel b'mod illegali, I'm sorry, għamel l-affarijiet kif suppost u għandek il-Rubio li jitkellem ċaru tont, ġifieri għal min qed isegwina, jekk jara l-policies u l-affarijiet li qegħdin jitkellmu fuqhom, jagħmlu sens ħafna Mark Rubio. Għaliex inti once m'intix legali, I'm sorry, m'intix tajjeb għal dal-pajjiż. Aħna jrid ikollna rendi kont Hija d-dottrina tar-right. mhux għax fi żmien Biden daħlu ma nafx kemm il-miljun b'mod illegali. Jekk misser żball 80 miljun ta' provaw Amerika ta' mhix ċajta. u għal għax parti mill-ġlieda ta' Trump hija li jent issa lejna di xi ħaġa bażika. Imma l-Amerika ma kienx. Li jenti tivvota ġo elezzjoni jekk kien ċittadin. Qasdi ma kellhom. Mhux hekk. Wada, għax vera jgħidu li Trump spieċi maċċettax ir-riżultat u hekk imma tittara x'kien hemm ukoll. Għax tal-ammont ta' voti li votaw bil-karti. Kienu both ways, ta' ġifieri. Ma tista' ma fim, ma tista' jiena għalija ma għandekx tivvota jekk m'intix ċittadin ta' pajjiż. Wara naħseb Fodri. ma naħseb li huwa sistema ta' Imma dik tidher ukoll Amerikana. qed titranġa. Issa ħammorru daqsxejn fuq ix-xena politika bħalissa lokali. Issa nibdew il-pjatto forte. Lokalment kellna, ftit xhur ilu kellna l-elezzjoni Melkim, sorry, għax qed tilkom x'ismu. Recorded 7.8 million daħlu b'mod illegali. Ġifieri u għandek bejn għandek ukoll approximately 9.3 miljon oħra illi għadhom mhumiex ċerti bejn wieħed u ieħor jekk hux jismu. dak jgħalbulek elezzjoni. Mela. Kelli ħor iridhom jivvotaw. Morru kollha fuq naħa waħda. Mhux jeda mhux ħajvotaw il-Trump żgur minn daħal illegalment. Mhux hekk. Mela, ix-xena politika lokali. Ftit xhur ilu kellna l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, in-nazzjonisti naqsu d-distak, però donna anka kellna hekk xi ġiex programmi kien ġina fil-gafa hekk kien qalli hemm il-problemi kbar fil-Labor. Il-Labor bidel id-deputat kapijiet u hemm issa Alexa Ġussaliba u jien Borġ. U jien il-feeling li għandi hemm barra li donnu jisu il-Labor reġa' qiegħed naqantaċ madwejja li kien ħoloq forsi u stess. Il-Labor makak. Ma le, mhux hekk parti mill-politika. U n-nazzjonalisti donnom issa bli reġaġara ta' Alex Borġ ukoll. Nasu donna il-ballon jiġġilem u ma jiġġilem. Issa, x'taħsbu hija bħalissa s-sitwazzjoni kieku ngħidu kellha ssir elezzjoni x-xahar id-dieħel. Ifimni, X'taħsbu? l-len minn dak kollu li qed tgħid inti. Da, ifimni kif palmet ngħid il-ballun. Tajb jiġġilem u n-nazzjonisti jiġġulaw. Issa il-laburisti qed jaraw il-ballun jiġri qed jiġru waraħ. Mhux qed jaqbduh, qed jiġru waraħ. Imma l-menu jafu fejn sejjer. Ma s-sissim jafux laqqas fejn sejjer. Din hija biex nagħmel daqsxejn taqbila. Hija sitwazzjoni ta' mu fl-istessin tal-biki wkoll. Mhux hekk le, wara 13 sena. Imma naħseb jiena il-Labor qed ikun iktar populist, għalhekk qed nilek qed jara l-ballun ukoll qed jiġri waraħ. Ġifieri da il-Labor suppost huwa partit suppost xellugi, ċentru xellugi. Imma naħseb Niskantek kaċċew. naħseb li mawx. Imma n-nazzjonalisti suppost huma partit ċentru l-emini, dawn suppost, tajjeb, Reġio Patria, dawn fehmdew. U qed nara jien li l-affarijiet li qed jgħid bħalissa l-Labor huma l-affarijiet li qed jissodisfaw iktar in-nies li huma jippartjanu lill-lemin milli li xelluk. Ġifieri
Jena naħseb l-indunaw li Konna kienu stess, ma- għedin Indunaw li kienu għedin jaqbdu triq li kienet ħażina, naħseb. U qabżu l-lajn. U qabżu ħafna l-lajn. fuq Naħseb numru ta' affarijiet. illum il-ġurnata reġaw skoprew illi jisma' tmurx kontra dak li jixtieq il-poplu. Illa lix meta twebbes rasek u ħatitfa tagħmel kappestru tibqa' sejjer għalajnek u dak li jridu tal-qalba. Għatfalli. Ma hija pożizzjoni popolari. Qed tieħu pożizzjoni li populista li Bil-for, mela, il-populista timorru populisti. Kemm ħażit mu populista. Issa, mamlħabta ma kienu xedin hekk. Le, żgur, Labour, żgur li le, Kienu xek. Emmessa reġaw qabdu dik. Għalhekk qed lek issa Allura tiegħu reġaw l-ballun. qed tissaqqa. Qed jiġru wara l-ballun, mhux hekk? Issa li għaxin semmejt għax di ħafna drabi nisimgħuha daqqa minn partit daqqa minn ieħor jajru xulxin daw għax qed tkun popolari u dik. Ma x'fiha Populista. ħażin. Qed mhux trid tagħmel suppost li jridu n-nies. Iwa u le, għax inti ħanejdlek, mhux kulħadd li il-poplu tista' tielu. Issa jekk inti ħabet tieħ Jaf il-poplu tkun ħażina u kull ma jrid il-poplu, ħad ispiċċa tfalli. Għax kulħadd jgħidlu tini żidni 500. Però di tal-25,000 fl-ħajat lin-nies, nek il-liċenzja 25,000. Jiena assolutament dik, assolutament kontri, u smajt il-Ministru Chris Boyd jitkellem, fuq l-program kien, l-artikejma li. Ma bil-ċejmi, da maqtuħ fil-fema tiegħi, letteralment mill-loġika tal-ħaġa li għaddejja ġifieri. Dal-25,000 li ħatati mhu naqsu xejn mill-traffiku. Orrajt ħajkun hemm erba' forsi 4 minn nies ħanejtek tgħidli għax huwa ekspjega jekk ħadd neħħi anzjan mit-triq mhux anzjan għandu karozza, imma fil-verità. Dal-anzjan li ħajneħħi l-karozza, kemm qed juża l-karozza? Allura da ħadd neħħi xi ħadd li mhux qed juża l-karozza mit-triq. Issa jekk inti ħadd neħħi xi ħadd li qed juża kuljum, il-karozza iwa, imma dak xi ħadd li juża kuljum ħajneħħiha għal 25,000 kun realistiċi. Mhux ħajneħħiha għal 25,000 il-karozza, ma inti mhix vera illi dik il-25,000 ħattija biex tilħaq lan tiegħek illi biex jitnaqsu l-karozzi mit-triq mill mhumiex. Ma inti ħadd toħroġ il-flus il-poplu. U ħajħadu biex ma jgħadu 25,000 fifni jgħidu kifini. Għaxi għu m'għandix bżonn li karozza mhux insuq il-karozza, u nħalla fil-garax li tħanu 25,000. U ma nsuq ġimma, dak ma flus il-poplu, ma tinsew, dak ħġi mit-taxxi tal-poplu, dak ħajħolqu dejn l-aħħar mill-aħħar, u dak li mhux qed jifhem il-Ministru, dik li mhux qed jifhem il-Ministru fil-fehma tiegħi, għax l-leġettivi l-oħra tajbin tal-muturi, pereżempju hekk, ġifieri dak mhux imma dik hija problema li ħadan fuq ħafna miljuni, dawn minn għaliex 15 miljun, ma nafx kemm il-messagġ. Mela dawn flus il-poplu. Ta' issa jekk tkun populista u tqassam il-flus il-poplu, qassab bħal ċekkijiet. Qassab. Ħanejdlek jiena Ma naħseb. finalment id-dejn. Ara. Però fl-aħħar. Sejna riżultat ħanot. Biex inkunu da xejn pożittiv. Biex nalaqlek fuq dejn, ma importax. Ir-riżultat li ħajotlu il-Chris Bonnet, jekk dan ħajatil 15 miljun u traffiku għadha pedada ħajaqba kif inhu. Jiena lija kieku l-poplu għandu sens komun, jgħidlu ħej, inti infaqtilna flusna. Issa tkun accountability għal flus li inti infaqt, aħna ma lħaqniex li inti ħreġt il-flus minn butna li aħna ħarsu ktar taxxi. So da ħajam restrizzjonijiet ta' ġifieri biex jiġu daw il-flus, jibda jitfalek ċelazzjonijiet, bla bla bla. Mela issa ħreġt il-flus minn butna. Tajjeb issa skużi. Il-traffiku bħal istess. Mela hawnhekk issa kieku l-poplu jaħseb imma aħna l-poplu ma għandek il-problema l-oħra. Li l-poplu partiġjan. Aħna għandna poplu partiġjan. Ħanejdlek di ta' traffiku, di tal-iskema. Irridu nkunu għadda xej pozittivi fija. Li tal-inqas bdejna nitkellmu fuqha. Għaliex għamilna ħabta nsemmu. Jisu mawx problema. Ma jisimawx problema. Ma problema enormi. ħabta. Problema tjoħlaqu Ema stess. tal-inqas bdejna nitkellmu naqra fuq. Mux jgħid jitkellem, da etnorik dak il-bib, lek titloħx minn dak il-bib. Oħroġ minn hawn. Pero għamilna ħabta, nitkellmu, jew forsi nitkellmu ftit and that's it. Mela bdejna nitkellmu. U ħarġu b'xi miżuri, sekku mhix tajbin. Pero bdejna minn ximkien. Issa, jiena l-istess ta' naqbel miegħek illi kien hemm miżuri fejn għax huwa anke qal għalax ma xtaqniex speċisna nissikka u ċ-ċuntorin għal kien ikun faċli għalija illi nagħtu ċitazzjonijiet insomma u da. Bil ħajamel, taħġibu l-flus.
ma jridx jagħmel hekk, ħabba l-voti. Mux jek, issa Però- jgħidna faħġib il-messaġ. U nemmen ta' le ħanejdlek. Mario. Mario. Le, jiena nemmen. Biex li licenzji. Illi ma jagħtix ċitazzjonijiet, jiena nemmen. Mela. Imma mbagħad jibbilgħu xi ħadd ieħor. Jibbilgħu xi ħadd ieħor minn xi taxxa jew li dan. Mux jek. Mela jgħu ngħidu, isma' li tal-karozzi. Min mhux qed jobdilek il-xismu? X'bajna nagħtu ċansis? X'bajna? Il-poplu jrid jitgħallem tieħed ċitazzjonijiet. Ejwa, m'intix tobdi. Mela għallex men, għandek ċitazzjonijiet. Għalhekk qegħdin hawn. Nieqaf ħdej ħanut f'kantuniera viċin tad-dar tiegħi. Ejwa Madonna kull karozza pparkjata ħażina. Dik kellu jibqa' wardin jew ikun hemm kamra hemmhekk fuq il-post. Madonna triq tanna x-xahar men jagħmluha kollha biha dik. Is-serjetà ta'. Ejwa kull darba, ma allura l-poplu ma jridx jitgħallem. Ma allura tieħ il-multi, I'm sorry. Mux għalek. Għax jiena nsuq Mhux għalhekk, tajjeb. għadna- Jiena nsuq tajjeb u hekk. U nsuq kif suppostu da. Imma mbagħad għandek ħafna nies li jaħbtu. Jolli liċenzja tiegħi. Le, inti m'intix tobdol, inti m'intix tobdi l-liġijiet. I'm sorry ġbin, mela nħodlok il-liċenzja. M'intix tobdi, ilek taqla multi ma nafx kemm. Mela nħodlok il-liċenzja. Mela ġejt għall-argument li għajem Malkim illi għanna gvern u anka l-pozizjoni demmek kienet li huwa populist. Għax jiku veru il-gvern li għanna. Tajab irrit u anka l-oppozizjoni da ġiġvidina mux għetnejt il-gvern għax da għetem meċi bħalissa fil-ħin. Imma jiku veru dal-gvern irrit. Populist, Populist. Vera irrit Nabel, jissukka ċodra u d-disciplina jmutu għun għazguni jispitriq. Ikonna tsawqan iktar kif suppost, jikun vettejt inti, namel iktar sikurezza fit-triq billi il-razzan is-sewqan ħażin. U għana U daħal il-flus. Għax il-poplu jgerger. Imma meta kien hemm dita seatbelts u tal-crash helmets. Andrada. Mux kollox jendara. Bil-multi, jo. Aħna x'għamilna, għax aħna ċwieċ, per eżempju janka tal-scooters. Mela, kienu l-scooters, kienu jintużaw. Issa vera, nis jitfawhom bla doċ. Imma kienet taħdem is-sistema. Enforza. Tamal multa 500. Daqsek. Mara be Malta għandhom sistema. Mux fuq il-banki. Fejn inti? Ma ħallejtux postu dan l-ostra scooter? U ma jgħatalek il-flus. Ta' kull minuta li inti, x'ismu, għadu għat jgħatalek il-flus. Il-veri dal-kardi battalilek. Eżatt. Għana xbin, ta'allem, itfaw f'postu. U ma jgħatalekx flus minn fuq il-banki. Ta'allem suq kif suppost u ma teħx multa ta' 500. S-sistema eżempju di li jrid jagħmel tal-25,000. Ngħidu fil-prinċipju tajba. Però jiena li ma tagħmel sens, għax inti ma tagħmel sens, in-nies li hawn ma qed tgħidulhom ismentek tieqa' fis-suq. Ħlisna minn karozza, ħallasna orrajt meta x-xitan imma ngħidu frankajna karozza. Jekk in-line ma' ħadi mhux ħajkun hemm liġi li jisma' mhux ħanġibu iktar barranin aħna ġibnihom aħna mhux qed ngħidu ġew forsi 10 milliju ħanibqa' mbagħad noħroġ il-white place. Għalek qed ngħidlek. Għax allura qed ngħidlek bin-nies. Il-white place biss il-liċenzja. U l-liċenzji. Jiena ta' kuljum iċemplu li biex jiġu jagħmlu l-liċenzji, ta' kuljum iċemplu li sajna li waqaft nafx kemm. Iċemplu li dawn l-Indjani kollha barranin qatt ma ġemplu Maltin. Rari. Liċenzja ħirġin. Mela ħandaħħal waħda, 2, 3, 100, 1000, 2000, għadda xont da l-qed jgħidu somma Times of Malta, għajnu daħħat 3000 dan, il-ġewwa karozzi. U joħroġ, ma nafx kemm il-waħda jew ġdida. Dak il-25,000 title daw in-nies, kemm jew inġabru daw 15 miljun. Għadda verament ħajala. Tajjeb, ġara, il-riżultat ħajkun diżastru, din ġaqet ngħidu. Però ħansa Jien nagħmluhom ħatra kemm irid Lisbonit, li b'din mhux se jsolvija. Jien nagħmluhom ħatra jekk irid. Mela hawnhekk qed ngħidlek li jekk isolvija sakemm iġi l-elezzjoni. Ġej rajna xi ġi shooters. Jekk jirnexxielu, jekk jisfidan, jekk jirnexxielu ma joħroġx għall-elezzjoni. U jekk jinaqsu b'din tal-25,000 jien immur nivvotal. Il-Labor immur nagħmel onori julu. Nistan saqsikom ċert li Nsaqsikom mistoqsija. U anku ċert li ma Però taħsbu l-barranin li qed jagħmlu l-liċenzja qed jagħmluha għal-vettura personali tagħhom. Mhix ħarta vettura fit-triq. Ma nafx. Jien naħseb ma nafx. Għax jisni iktar naraħħom moturi jiena. Ma kollha bil-moturi. L-iktar li nara b'moturi għaliex ninduna x'karozzi ma tax dik Għalek, jena, orajt, nemmen iktar li forsi ħafna minnhom għal-moturi, imma jena jgħidu ġibna 10,000 moturi joħorġu t-toroq ta' Malta. Mux xorta li għajt problema oħra. Voldri, nemmen jenek mux ħadaq tal-problema mill-eruq.
U l-eru hija l-overpopulation u laħaq tibqa' tiżdied. Xejn. Kemm għandhom għamlu toroq ġodda u neħdu għalli. Inti għandek tazza. Għalet jinbidel il-modell bil-forz. U din hija l-pajjiż. Jekk naqbad nimlija jien dit tazza, tajjeb, naqbad nimlija ħadd fuq li dit tazza. U dak li ġarna l-pajjiż, dal-pajjiż far issa ma jiflaħx iktar u din naqbel perfettament ma qed jgħidu l-lemin, qed jgħidu l-lemin u għandhom raġun. Li faret ma tistax tibqa' titfara l-ilma, issa tittieqaf. Tittar kif ħadamel biex din tasa iktar, jew titara kif ħad irranġa daw in-nies li għandna fil-pajjiż li jridu jiżdiedu kif ħad irranġa. Tirranġa kif, pereżempju, li daw ma tihomx il-liċenzja. Tedhom intlhom itlu, però ma tistax ħassuqu. Idħol aħdem battal-linja. Jew motor biss. Jew motor biss. Forsi. Ma nistax iġib liċenzja karozza. Issa jekk liċenzja tax-xogħol biex ngħidu hekk biex isuqu l-vannijiet tax-xogħol nafx ħejdu. Alright, hemmhekk nasal liċenzja tax-xogħol, però il-van irid jissakkar ġewwa fl-għaxija. Mhux il-van mur bih id-dar, u mbagħad biex fil-għodar ta' toroġ bih mbagħad mur bih tagħmel qadi eċetera eċetera, bekk tax-xogħol tagħmel qadi eċetera eċetera bija. Ara jiena naħseb li semmejtu. Ħallaqsu traffic. Li semmejtu hija problema. Però nemmen illi mhix l-ikbar issue. Ara jiena naħseb u naf li ħana nistema għal-min anka jismana, ħana dar ikraħ. Imma naħseb illi l-problema trid taqbada daqsxejn minn qruna. Sabtu bifer biex nirranġa daqsxejn diskors li qed l-ewwel jien, dan il-Ministru mhux qed jgħid li di ħadd problema. Da qed jgħid dan ħajkun id-diparti bidu l-pakkett li ħanaslu bih fiżmien. Però jiena qed ngħidu li dawn 25,000 fil-ħajati ħajtihom għal xejn. Dak huma flus il-poplu ma tridhom dak li qed. Jiena naħseb illi pereżempju waħda li għamel hija li tal-muturi issa mela kienet 18, issa biex inħajru n-nies da għamilni 17. Mela ġiġa żied ċertu nukleju ta' nies. Mela trid naqqas. U fil-verità qastilhom l-età biex nibda nħajjarhom biex bla sens, inħalli 18 u nibdija minn 18. Tista' tagħmel di tal-mutur insomma biex jisma'. Dik kienet inti tista' suq moped ta' 16, ġifieri moped ngħidu 50 cc. Ġifieri ġiġa kienet hemm. Da rota motura u dak kien hawn. Daw bħal ta' tip top u hekk niftakar. Dawk Biex isuqu kienu dawn. Ġifieri da kemm skema sex kien jisemma A1 ma kellix tidħol tagħmel it-test ma kien hemm. Sadaw suqu roti motur pereżempju, roti bil-batteri. Ta' kien taħdik l-iskema. Hemm dejjem skema san sejx ma kien għamel xejn kan sibiele. Però ejja ngħidu mela dik kont inħalli 18 jiena, għax kont nagħmel 18. U tħalli dawn motur iżgħar. Mela dik mopeds, palmem l-Italja, mopeds 50 cc, 25 cc, salli jasallum b'għandek il-batteri. Illum il-batteri jiġri 25 km daw normalment itallaw suppost. Eżatt, jiena għalhekk pereżempju dita l-scooters, kont l-scooter daw pal dal-bolt u hekk. Kont inħallihom nirranġa s-sistema għax kienu qegħdin jaħdmu issa kif kienu qegħdin jagħmlu n-nies huwa ħażin. Imma kienet qiegħda taħdem. Eżatt, kienet bla liċenzja. Le, ma suppost bil-liċenzja, post bil-liċenzja. Imma da jekk rejtu jiena. Ma tkollok liċenzja biex tikri karozza biex tixtri motor. Ma dat bi 25 allura scooters tal-batteries. Le, tal-batteries. Mela dak kont nerġa' ndaħħalhom imma nagħmilhom regolat daqsxejn regulations kif suppost biex ma jabbużawx mis-sistema. L-Ungerija hekk għandhom fejn jimxu daw tal-scooters u jisom għandhom pathways tagħhom għattala apposta biex jgħaddu. Volderi jentom biex forsi nagħlqu daqsxejn fuq il-Partit Laburista. Qed taraw li donnoda ara fil-problemi li forsi ħoloq ostijes u jisub xi mod jew ħaret jipprova jekk ma jsolvihomx għalmenu jiddiskutihom biex ta' parsi qed isolvihom. U qed taħdem xi ftit jew qed ikun iktar populist. Ikun iktar populist. In a way qed tidher li qed jissolvew, però naħseb deep inside ħajkun hemm ċertu problemi li mhux se jibqgħu indirizzati. Sakemm mhux ħajaqbad l-affarijiet minn qrunhom. Issa, ħana qelbu daqsxejn żgħira fuq il-partit. Di tal-liċenzja ma tinfittxax, jien vidilli kien hemm skema dar isuq ir-rota motur u hekk. Għandek iktar l-anzjani illi qegħdin isuqu. L-ammont ta' karozzi illi persuna jħalli barra flok għandu garax jħalli jixxilek karozza biċċa mbarazz, jħallilek hemmhekk fit-triq jew xi tlieta biex ikollu għall-karozzi l-ġodda jew qegħdin fit-triq hemmhekk. Dik l-iskema kienet motur bil-pedali.
li kienet jistgħu jsuqu t-tfal. Dawn ma żgħar. Hemm ħafna, ma nafx jekk nistax insemmi iktar, Melki. Semmi. Per eżempju, l-anzjani li għedin isuqu, jew nies li jabbużaw bil-mobile. Kemm għadek tara x'ismu. Bil-mobile, Iva, Madonna. U periklu kbir. Trid x'ismu. Għaw daw l-AI illum, kamras, ellaċ fit-triq biex taqbad min qed isuq bil-mobile, min qed jaqbad jikser fuq lanes bla doċ u fuq line li ma jkunx maqtuħ jaqbad jikrossjalek fil-mini. Għalfej ma nix ninforzaw iktar b'dawn it-tip ta' kamras, per eżempju. L-ewwel li qed indaħlu l-kamra Spaċevil, dik li kbar x'ismu. Iż-żgħażagħ, jekk trid inti x'ismu flok intihom il-liċenzja li ovvja di mhux xi ħaġa popolari, imma jekk inti tridhom jibqgħu jużaw it-trasport pubbliku, inkabrilhom il-liċenzja. Mela pereżempju minn 21 tista' tibda s-suq biex inti dejjem qed tolqot. Issa għandu ammont jien naf 40 sena daf ħajt jixba jsuq, imma beda minn 21 tal-inqas. Qed jgħid l-iskema illi inti tista' s-suq jekk tieħu daw is-6,000 timbagħad tibqa' bil-mutur sakemm ikollok 21. Emmek xort għandek vettura fit-triq, jekk titfaw fuq trasport pubbliku biss ma jkollok liċenzja xejn, jolli l-liċenzja ta' 21, min hija għandna problema. Imma l-problema b'xi mod tissolva. Mela inti frankajt, mela 18, 19, 20, 21, frankajt 4 snin ta' nies. Jekk għandek 30 karozza da tiżdied kuljum, dawk eliminajthom. Għandek in-nies pensjonanti, illi per eżempju jekk ħajamel gap ta' jinnaf minn għandu l-fuq minn 70, ma jistax jisuq iktar. Mela hemmhekk eliminajt ukoll ċertu bracket per eżempju ta' xar snin. Inti ta' nies bil-karozzi. Issa di tal-anzjani għajna faw anzjani jisuqu aħjar minn li da ġifieri fit-triq. Per eżempju, f'Malta l-età li tikkonsenti ġifieri li tista' ssuq ta' 16 sena hija kategorija L1E, dilli LE, lekin L1E. Vetturi ħfief bħal e-kick scooter u dawk li għawżom ma taħdin l-età. U suppost biex suq dal-e-kick scooter legalment individwi jridu wkoll jgħaddu minn eżami ta' teorija biex juru li għandhom għarfien ta' kodiċi ta' triq. Ġividin. Electric scooters, ma nasib taħta din normali. E-kick scooter, eżatt, ġividin, over 16. Bħalhom daw kien hemm roti motur, ġifieri u naħseb jien anke daw roti tal-bil-battri suwek. Naħseb tajjeb, aħjar. Teżisti, jiena teżisti din. Anzi, ta' snin, anzi aħjar, jekk ikun hemm bħal għax min irid isuq l-scooter u għamel it-test ta' teorija, m'għandu skużi jiġi għajdlek jiena ma nafx kif għandek issuq fit-triq. Ġifieri kienet hemm. Da mhux qed jivvota d-dur, da b'dimata qed nitkellmu. Issa, biex naqbżu kol da' xejn. over il-merk. Tkellmu. Mala, essa ovvjament tifhimni il-parti. Dak qed jirpeċila din attiva tal-lemin. L-inkeċċu l-overpopulation. Naħseb il-lum kulħadd qed jaqbel naħseb anke l-iktar nixxelluga. Naħseb anke l-anarkisti qed jibdew jindunaw. Mela, issa, ovvjament il-partit li jista' jkun ta' alternattiva rridu nkunu realistiċi għal-Labor Party u għal-Partijiet Nazzjonalista. Għal-kemm għamlu jisu sana u nofs donnu blaġliet, pero donnu jintafa kollox taħt it-tapit u dil-ġimma reġa faqqa kollox voldiri. Jisu faqqa l-Covid. Jisu faqqa l-Covid. Ma jdejaqniex tajjeta. X'ma Jena ma jdejaqniex li Partit Nazzjonalista ikun Partit Nazzjonalista illi qed jikkritika u jagħmel l-autokritika għanejtek u anki li krita jagħmilha minn barra, ġifieri jaħsel ħwejjeġ barra, jien ma ddejaqniex. Anzi jien naraħ li huwa partit ħaj, huwa partit li għandu l-libertà tal-espressjoni ħajja, huwa partit li nista' nikkritika lill-partit stess mingħajr ma jkolli konsegwenzi, jien naħseb illi l-Labor din tajjeb mhux għax ma jaqbelx ma' xulxin, għaliex qed jibża' jikkritika. Il-nies qed jibżgħu jikkritikaw u mbagħad imorrulek forsi jikkritikaw meta jkun hemm xi konferenza ġenerali tajjeb u joqogħdu jaħslu ħwejjeġ ġewwa biex ma jperċuhomx barra. Imma dawn nazzjonisti qed jperċuhom barra, qed jperċuhom barra u nafu x'inhu jiġri.
Aħna smajna recordings tal-Labor fejn jgħidda fuq il-Ministru u fuq il-Ministru kemm il-Ministru qed jażaq. Tajjeb, ħarġu. Allora dika hija tajba illi għandek partit magħluq bil-ħkita ta' malu ejju jitkellem ġewwa u jiġġieldu fuq ġewwa u barra nies ma jafu xejn jew jaħjar li jkollok. Qed nifhmek imma partit li qed jitlef. Li qed jitlef ma tistax tagħmel hekk Mario ta' Għax in-nies ma jifhmuhiex. Imma l-argument huwa ta' ħafna nies li qed nifhmek ta' imma għandek punt imma dak kien hemm Adrian Delija kap tal-PN. Mhux il-Labor ma ħallewx jaħdmu. Il-Nazzjonalisti erba' minnhom insomma li kulħadd jaf min huma. Issa x'hemm kandidat Awċi li huwa prominenti ħafna da u promising da anka forsi l-qoddim ikun leader, x'għamlu l-istess nies li tajru l-Delija. Għal Alex qed Għal Alex, raġgħu ħarġu l-kanuni daw kollha kontri u daqs li kieku da taqra l-artiklu tgħid il-Madonna da ma mhix aħjarek. Le aħjar Ikun jaf il-partit x'inhu jgħid minn ġewwa, ngħidu aħna ma jitkellmux dawn. U jitellgħu il-nazzjonisti u dawn ikun hemm id-disgwit kollu. Mhux aħjar li nkun nafu bih bħala poplu. Jiena qed nifhem tal-punt ma tistax tkun eleġibbli, jiena almenu hekk nara. Il-Labor huwa eleġibbli meta għandek nies uffiċjali dawn uffiċjali. Joħorġu jillik da wieħed. Jillik jatejb. Ta' fedda qed jgħid il-Ministru ġaħan kważi rispett kollu dak kważi qed jgħidu. Imma da qed jiġi attakkat. Kull leader jew promising leader li hemm li ixeqleb li jitwemmin nazzjonalista. Voldri da għandek. Suppost partit li huwa nazzjonalista. Hemmhekk għandek imbagħad. L-ironija, l-ikbar ironija li nara jiena Voldiri li dil-ġimgħa wkoll kellek il-Beppe Fen Academy qed jiftaħar u jieħu pjaċir għax Le Pen ma tistax tikkontesta l-elezzjoni da missieru. Kien li fetaħ ix-xandir, fetaħ il-pluralizmu, Voldri da kollox kontra tal-li għamel missieru. Għanna wkoll il-De Marco, missieru kien famuż li huwa right wing, pjuttost right wing sew, jiftaħar da li huwa xelluki. Anke għandu dritt jgħid. Għandu dritt, partit li huwa imma li jkollu. Dawn it-tnejn. L-istatut ta' Dawn it-tnejn nafu x'suċċess kisbu Edi Fen Academy Guido Da Marco meta kienu jmexxu l-Partit Nazzjonalista u liedhom bil-kontra daw Voldri dak li ħadmu għalih il-ġenituri tagħhom u ma jemnu bil-kontra. Lillen minn dak li inti qed tgħid li il-nazzjonalisti jew min jemmen fil-prinċipju nazzjonalisti jara daw l-affarijiet. Mela inti qed tikkontesta x'inhu ma jgħidu. Let's go. Issa mhux għax kelmu, imma tiskota x'inhu jintqal. U xorta jaħdmu kontra dejjem. Taqbel li jitkellmu dawn jikkritikaw autokritika lill-partit tagħhom se jew tqisu bħala aktar autogol. Tista' però autogol. Politikalment u autogol li inti tikkritika. Jien ma naħseb autogol. Inti li tipprova bil-Malti twaqqannik. L-unika kandidat. Qed tgħid li mort fuq ta' sieq. Tajtu daqqa ta' sieq da. L-unika kandidat li qed jirbaħ distret. U b'saħħtu. Qed biex tkissru inti minn ġat tkun jew miġnun. Jew ma tafx. Hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq dak li qed jingħad iktar mill-li fuq dak li għax qegħdin jitiklikaw il-xulxin. Issa il-problema hemmi, il-problema li bdejna ngħidu l-ewwel. Għandna il-Partit Nazzjonalista tajjeb li l-lemin telqu. Jew li titilqu. Jew għandek parti minnu li jew min huwa lemin qed jipprova. Qed imur maxxillu ma nafx il-Madonna qed jagħmlu. U meta għandek dawk li huma iktar konservattivi li qed jgħidu isma' aħna l-istatut tagħna jitkellem mod ċar, aħna center right. Mela, issa jew ħankunu center right. Jew inkella. Naqsmu l-partit, għamdom morru ma' xelluk, għamlu partit ta'kom xelluk, u għana noqogħdu fil-Partit Nazzjonalista kif aħna suppost nkunu skont l-Istatut Nazzjonalista. Għandu jitlaq. Għandu jitlaq li qed jobdi l-istatut, jew li ma qed jobdi l-istatut. Jien fil-fema tiegħi, l-ewwel jibdew jaqraw l-istatut. X'in niggarantilek li ħafna. Mhux hekk. Ma jażlu, jekk ma jaqblux mal-istatut, barra. Jien naħseb illum il-ġurnata taf kif sirt istjem. Sirt inħares lejn il-politika li rather than il-poplu itella l-individwi li
il-poplu jitella l-partit b'kandidati li għażel il-Prim Ministru. Mela jiena għażilt it-tim tiegħi. Ngħid daw isma' xbien għandi x'nirrappreżent. Tgħidli mhux hekk issir in a way hekk qiegħda ssir. Però għażilt il-daw illi naf biċċert illi ħankun tim, però fil-verità fl-elezzjoni jkollok iktar nies inti li jiena jekk komdu naħdem ma' datella li xi ħadd ieħor li issa dan eliminajtuli u għandi rrid naħdem ċertu persuna ieħor. Li sirt naħseb huwa illi kemm tkun iktar ħelti naħseb illi għandi l-partit jiena għażilt it-tim li nixtieq jien u mhux mijiet għandi kemm hemm ministri fil-ġismu biżibilju ma Fil-parlament. ngħidu hemm 50. Ngħidu hemm 50. Mela ma ngħidu 20 kull naħa. Mela Le, ma xi 68. Hemm xi 68. Fact check tu. Għada, għax der jizdiel. Probabli Mela jgħanejdu għanivvinta, mela hemm 30, għaniħu round nofs. Mela jgħidu hemm 30. Hemm 30 ruħ illi jirnexxi li nażilhom jiena li huma tajbin u daw, nirrappreżenta ngħidhom poplu. Jiena daw għandi n-nies, daw l-iktar nies illi naħseb li ħankun komdu bihom u għandi daw. Men intom, meta ħatażel il-Partit Laburisti u Nazzjonalista whatever, aħna bdaw ħammexxu. L-istess jagħmel il-Partit Nazzjonali. U mhux għandi tim li għandi l-20 dawk li nixtieq jiena, ma fil-verità hemm oħra. Issa jekk jiena beda jeliminali minn daw l-20 preferuti tiegħi, jien għandi problema biex nerġa' nibda naħdem kif suppost. Ela li x'daw kodna fil-li ħanasal bihom. Imma boħrajn minix se nasal, jew ħatkun iktar diffiċli, jew daw ħajqogħdu jaqalaw lil ħesil jiena darba. Għax tagħmel ġifieri qed tgħid li nbidlu l-mod kif nivvotaw u nivvotaw għall-kap u mbagħad il-kap jażel il-minitu? Lil-kap jażel 20 pereżempju ruħ jew kemm qegħdin 60. Jażel is-60 li jixtieq li jaħdem magħhom. Partit Nazzjonalista u l-partiti l-oħra. Titbiddel. Mela, le, għandi daw is-60 u jiena nippreżenta ruħi b'daw is-60. Mhux ħanippreżenta ruħi b'xi 200 ruħ li daw. Imma hija Asjaf demokratika mbagħad. Għalfejle. Jiena forsi mal-lider ma naqbilx, pereżempju Laburisti l-argument. U noħroġ mal-Labor pereżempju. U ma naqbilx jien mal-lider. Vota partit ieħor. Forsi il-lider ma għandux grazzja miegħi. Imma għall-istess Le, mod. ħanoħroġ mal-partit, tnejdlek. Forsi il-lider ma għandux grazzja miegħi, pereżempju. Allora li tagħli barra u n-nies għandhom dritt jifutaw. Allura kun parti mit-tessera, u meta ikunu. Kollha tesserati jkunu, mhux joħroġ għall-partit. Ġari jkun hemm xi. Mela. Ħalluh joħroġ. Le, imma. Mela kien hemm xi ħadd fin-nazzjonalista. Mela, jekk inti, ħanibdew minn hemmhekk. Jekk inti. Salvu Mallija ma kienx tesserat. Għandek. Jekk inti għandek 20 ruħ. Ngħidu 20 ruħ. Ġi nibda l-figuri 20, 30, ċekkjajt kemm eżattiment. Ċekkjajt ChatGPT. Jekk jien għandi 20 ruħ. Mela, jien ħanippreżenta ruħi b'daw l-20 ruħ. M'hemmx iktar, mhux ħajkun hemm 200 ruħ, 20 ruħ. Jiena b'daw ħanaħdem. Issa ovvjament jekk daw għamlu xi ħaġa li x'jismu ma' żmien nista' nibdel. Alla ma jtasbel inbidlu s-sistema kif qed nivvotaw. U nibdew nażlu l-lider u mbagħad il-lider jażel il-ministri. Għas il-lider ma tażel, inti tażel il-partit. Tażel il-partit. Mela inti għandek il-Partit Laburista jew Nazzjonalista whatever. Għandu daw in-nies b'daw ħajaħdem daw il-5 snin li ġejjin. Partit Nazzjonalista għandu daw u b'daw ħajaħdem. Jekk inqala xi ħaġa in the meantime, għandu daw kien nies oħra minn fejn jista' jażel. Jara minnu l-aħjar minnhom u mbagħad jaħdem bihom. Tista' tkun sistema tajba aħna Malta ma nix indorrin bija. Naħseb aħna ndorrin bil-kostituenti. Taqta' daqsxejn ukoll in-nepotiżmu. Ma naħseb il-nepotiżmu u l-kostituenza. U ma li jtallaw il-gvern. U ma li jtallaw votaw għalihom. Jien naħseb jien li jkun hawn turnover ħafna inqas li jkun ma jkunx hawn fejn immur il-ħabbat jien ngħidlu m'għandi bżonn. Però l-pajjiż jigwadanja.
Il-ħasab il-pejs Li ma il-godanja. jkunx daw mhux hekk, Imma naġaw morru l-ura għal-populizmu, Pero bir-rispett kollu, Mario. ħajaqbillu l-gvern Pero ħarġin bir-rispett kollu ta' madonna ħanibqaw b'daw l-uffiċini f'kull raħal. Toqgħod tkellem il-Ministru. ħżiena jew tajbin. Ħżiena, u żgur li ħżiena. U żgur li ħżiena, Ma ħanejdlek fezzi, dak il-ħala. il-poplu għati għedha. Inti x'semmejt l-ewwel? Ma l-poplu Jaħjar finalment jikxfu mhux l-affarijiet fil-pubbliku Ejji. nsemmaw hekk, mhux problema. Nibdew nagħmlu debates kif suppost li n-nies ikollok rappreżentant ta' nazzjonalisti, tal-laburisti, Ħammorru lura tal-Partit Momentum, whatever, Għal-libertà. namlu diskussjoni kif suppost. Ma jena li. Għoddim in-nies, mhux noqgħod immur fl-uffiċċju tal-individwu biex joqgħod isib Kif li xogħol forsi noqgħod għadden infess issa Ma jekk inti għandek bżonn, innaf għandek bżonn xogħol, innaf. Forsi il-Ministru jista' jaġġavolak. Inti kif ħasab il-Ministru jista' Bir-rispett jaġġavolak? kollu ta' Li bir-rispett m'għandux kollu. suppost jiġġavolak, Bir-rispett suppost għandek għalfejn sistema jiena taħdem. biex immur għal-ġob irid noqgħod immur għand Naqbel il-Ministru. miegħek. Ejja naqtaw daw Imma dan huwa l-abbużi. populizmu. Imma ħanejdlek, tista' tkun popola, ħanejdlek l-lum tidħol Facebook. Ma rajt kun taf il-poplu xiritu ma jri. M'għandux għalfejn toqgħod mur fl-uffiċċju tal-individwu. Imma il-house visits, per eżempju. Mhux house Mhux visits, l-istess ħanebqgħu storja tagħmel. bil-house visits jew. Ħanebqgħu bil-house visits. Għandek kwistjoni li vera qiegħda tweġġak. Mhux problema, mur tkellima qudiem kulħadd. Ħalli kemm il-nazzjonalisti, kemm il-laburisti, kemm il-Partit Momentum. Min jitkellem ma' Jista- xaħat? Ġifieri jitkellem ma' il-poplu, kif ħajjem biex jitkellem ma' kulħadd da? Ikun hemm jenna fjamlu. Ħajmur il-partit Arena għax jitkellmu xi moda- ħaġa. Isma' ngħidlek meta kien hemm programm Isma' bħal xara bank li kienu jitkellmu n-nies. Allora, Xamlu imma għatawlu ras. L-espansjoni fej il-pubbliku jista' jmur jitkellem ma' ministru, whatever, kandidatu xinu, huwa permezz li jgħamil house visits li in a way hija tajba jina, għax kollox fette ħażin U dawn l-offiċini li għandna miftuħin. Namela, fl-irħula. ħanejdlek, namela b'mod formali jekk irid nagħmel laqgħa mal-Ministru. Ħalli jkollok kollox miktub, kollox kif suppost, ħalli ma jkunx hemm abbużi. Għax dan billi mor f'dar ta' wieħed. Ġustizzja per eżempju, inti. Mur l-uffiċċju tiegħu, tkellem, ikollok kollox bil-minuti, x'kellimtu ma tkellimtux. Tal-inqas hekk ma jkunx hemm dak l-abbuż. Biex kemm l-abbuż, hemmhekk nifmek, hemmhekk naqbel miegħek. Isma' da ġi, għandi l-email tiegħu. Ġi, għamilna meeting miegħu hawnhekk. Fiex wasalna da? Xejn. Biex ma ġejtx jien. Xejn anka reminders inti ta' dal-individwu fiex bqajna da. Għadu qed isofri b'dik il-problema. Biex ma ġejx għandek jien ħabba Xejn għandek kulħadd joqgħod jirranġa x-xogħlijiet. Aw min jiftaħallek men bir-rispett kollu ta' jiftaħallek jiena mhux il-Ministru rranġali. Iżob. X'għameddak? Għandna l-minuti. La waħda l-ismajta qabżel il-klu tal-isptar. U mhux hekk nagħmel biex nuru kemm aħna iktar x'ismu. Meta ħassir laqa ma' ċertu individwi, nagħmel ta' kull partit. Għax di bħal kwalunkwe, unions jew whatever. Isma, ta' kull partit. Għandna dan individwu. Kif nistgħu nittagiljawh? Xem, għalfejn hemm il-politika li qiegħda tindaħal in between biex da ċertu servizz ma jeħdux. Jastim ma jagħmluha. Għax da għandek kollox miktub inti. Issa jekk dal-bniedem qed jiddejja biex forsi jgħid ċertu ċirkostanzi illi għaddej minnhom u jixtieq jagħmilha forsi iktar privata. Ikun hemm sezzjoni fejn anke jkun hemm psychiatrist u forsi tista' tgħin u whatever. Imma tal-inqas ikun hemm kollox irreġistrat mhux immur biex għatallok tal-abbuż. Naħseb hija tajba. Imma once again, ġifieri min ħajkun qed jieħu l-minuti? L-segretar tal-Ministru? ħanejdlek. Għaxi l-abbuż ħajġib abbuż. Ħanejdlek. Imma jekk inti għandek sistema. Dan ħalsu tant affarijiet għax inġib persuna jikteb il-minuti, da skemm jiktbu Ma minuti. ħagġib il-Ministru, ġifieri għana għandu għand il-Ministru. U ġibt il-Melkim, u ġibt lili. So inti daħal ċaħat u għet jgħidlek isma, ħandik mittel fil-ranġali da. U Melkim tgħidlu Melkim ħandik 25 u ma tiktibix. Ħandik 25. Taħseb inti. Le, ifimni, noqdu sejrin hekk. Allura anka fil-qorti ma ċertu affarijiet ma tiktibhomx. Imma għalares noqdu sejrin hekk. Imma plasek tinsiex, inti għalhekk ħajkollok. Għalhekk ħajkollok f'dan il-każ nies ta' partiti wkoll differenti biex jekk qed jaraw illi jisma' tissir anka ċertu deals illi mhumiex kif suppost illi daw jitkellmu.
Jekk hemm bżonn anke tiġi rrekordjata l-intervista. Intervista. Jekk iridu. Jiġifieri isma' da jista' jkun immur jiena minn taħt, Inti li qed ta' farsi qed imbagħti minn xi ħaġa, ta' farsi immur imbagħti minn xi ħaġa jew hekk immur minn taħt. U waqt l-interview, waqt id-diskussjoni, nibda nxaħħamhom jiena biex nittestjhom. Il-house visits mhux xorta jibqgħu. Kif? Ħadda fil-house visits titfagħalhom il-segretarju jikteb x'inhu ma tgħidu Jiena l-ċina xedlek, jiena xedlek. Naqtawhom il-house visits. U kif ħadaq tagħhom? Ma tmurx. ħadamel liġi, ħadamel liġi. Mela, Ma ħadamel liġi, dit tagħmel liġi. Għax jekk jkun iżgitxa minn ximkien maħabbat lemmu law. Mux għalek biex niprofaw illi jekk inti titkellmu l-Ministru issa tgħidli insertajt wet jixxjan tisserkin u kellim. Nibda mollek il-festa fil-marġ palma jagħmlu. Nibda mollek kull funeral palma jagħmlu. Nibda mollek kull bar palma jagħmlu. U flok nħof fikċina jitħoġ għal-bar jew kellha. Didejjem. Din ħadam ir-ried. Imma li tagħmel ried. kemm ħatilħaq iktar nies. Li forsi tista' tagħmel tivvota l-Prim Ministru biex taqta' kollox u tgħid mela aħna vvotajna l-Prim Ministru u mbagħad il-Prim Ministru jażel in-nies u li jritu. Mhux li jrid il-poplu, li jritu. Eżatt. Teknokrazz. Kifet. Jiena taqta' kollox mod awtomatiku. Però m'għandux kostituenti. il-house Jiena m'għandix visits kostituenti, m'għandix għalfejn nitla minn hawn jew minn. ħanejdlek mar. Il-house visits da jmullek minn dar bibma bib. U mhux hekk off. Da jekk jgħid barra ħajkelmu rajt in-nies imma limitat fil-ħin. Ġifieri ejja ngħidu da irid jagħmel pjaċir. Jekk ħareġ barra jrid jagħmel pjaċir forsi l-tlet minn nies. Jekk jagħmel house visits waħda ħdejn u dar 20 dar irid jagħmel pjaċir lil-mara, lir-raġel, lit-tfal, lill-kuġini, qed tifhem? Mbagħad mhux se jagħmilha. Hekk qed tnaqqas il-labbuż. Mbagħad jagħmilha għax imorru għandu l-Ministeru jabtulu jkollhom bżonn xi ħaġa jaqdiju. Imma bil-minuti. Bil-minuti u għandek partiti oħra li qegħdin hemmhekk biex jaraw kif jistgħu jindirizzaw ċertu affarijiet. Mela, morru Ideja ta' forsi. Jew titbiddel kostituzzjoni u tbiddel. Għall-aħħar domanda. Enti Mario, mbagħad warajk. Glenn, kieku inti kellek tagħti xi parir lill-Partit Laburista ieħor in-Nazzjonisti u l-Partit iż-żgħir biex ikunu aħjar. Mela mill-qegħdin illum. Ifhimni naħseb jiena l-Labor għandha magna tajba ħafna. Tirrikonoxxi l-Labor għandu magna tajba, jaf il-poplu x'irid, jaf biex jirbaħ irid il-poplu. Waraħ, allura da qed jara u naħseb jiena bħalissa qed jara ħafna x'huma jgħidu l-bloggers u dak u ieħor u naħseb dawn il-podcast li aħna qegħdin nagħmlu biex jara fejn il-post tal-poplu. Qed iħoss il-post tal-poplu l-Labor qed imur kif qed ngħidu lejn affarijiet li normalment joħorġu minnaħa tal-kamp l-emini u jaf illi l-poplu l-lum għandu naħseb ħafna minnu l-poplu li huwa l-emini u konservattiv in a way tajjeb u anke naħseb dawk il-100,000 li ma jivvotawx dak mhux qegħdin jivvotaw li huma nazzjonalisti li huma konservattivi li tħossuhom li huma abbandonati mill-partit allura ma jridux ikollhom x'jaqsmu mal-Partit Nazzjonalista. Palma rajna naħseb jiena dik il-fazzjoni ta' bħalma huma Edwin Vassallo per eżempju. Tajjeb Edwin Vassallo tilaq mill-partit għax mhux tħossu komdu fil-partit bħalma konservattiv da ma jivvotax il-partit da jagħmel partit għalih jipprova jagħmel xi ħaġa biex għadha bedada ikun hemm partit konservattiv mela l-akmer partit konservattiv. Ġifieri ilma l-Labor qed jilħaq. U anke ġieli tara pereżempju kummenti x'jiena nisegwihom. Kumment ta' Edwin pereżempju, pereżempju qed naqblu mal qed jgħid il-gvern. Mela kif jista' jkun? Il-konservattivi qegħdin jaqblu ma dak li qed jgħidu xelluk. Ejsu għarġajna, meta kien tal-ewwel darba Joseph Muscat li b'xi mod jew ieħor dan nexxielu jaqqat il-konservattivi u l-liberali kollha flimkien basta x'innaħa l-oħra jisu m'hemm xejn. Il-partit issa mitlufu. Ma xiex ittieqbad tgħidlu mitluf da irid isib l-eruq tiegħu jgħid jiena s-siġra tiegħi din dawn huma l-eruq tiegħi u jiena naqta l-frott minn di siġra da ma jistax joqgħod jiġri jammuraw. Jaffejn il-gep, jaffejn it-toqba qiegħda għax in-nies huma aktar konservattivi u dawk in-niesa huma konservattivi li jgħid imur lejn l-eruq tiegħu.
dik il-Parenti il-Partit Nazzjonalista. Għal-ħet jena jek imur. Tifhem x'qed ngħid l-partit iż-żgħar. Naħseb jiena ifimni, naħseb l-ADPD hemm problema fl-ADPD għax huma naħseb l-iktar li jissemmi huma l-ADPD u l-Momentum u mbagħad dawn il-ġodda insomma. L-ADPD naħseb il-problema li hemm straightforward jiena mhux għax m'għandix ħaġa kontrija, m'għandix xejn kontrija assolutament ċara taħdem u tistinka bil-mod tagħha naħseb Sandra Gawċi hija għalkemm leader tibda taħseb illi mhix il-partit. Fimt? Għalkemm ma nafx She's a figurehead, du. għalkemm hija il-kap imma mhijiex il-partit. U naħseb din tapplika anke partiti oħrajn, ġifieri jaħsbu li huma l-partit, però innaf pereżempju fl-abort li hija kwistjoni taħraq, Sandra Gawċi tgħidlek li l-mara għandha dritt tagħmel li trid u l-partit l-istess partit tagħha jgħidlek li aħna naqblu ma' 3 istanzi biss. Mela allura isma' ħid deċiedi inti il-partit hekk jgħidlek hekk, inti kif toħroġ tgħid hekk. Mela fimt? Imma naħseb il-Momentum huwa l-iktar partit li jiena qed joġobni. Jaqbad il-Momentum. Il-Momentum. Le, għandhom intervistajna. U apparti l-intervistajna. Jidru li hemm. At least, ċari. Għandhom idejiet ċari. U għandhom idejiet. Rajta kont. Għandhom anke il-mod kif jaħdmu. Per eżempju, naf qed jistiednu żgħażagħ u jistiednu n-nies biex huma jitkellmu fl-open spaces. Hija idea tajba. U wara kemm interessanti kif qed ngħidu fl-open li inti għandek diskussjonijiet illi orajt tibbukkja jew xi ħaġa. Naħseb li Kassola irnexxielu jaqqat il-partit li għandu ċans illi jkollu xi ħadd fil-Parlament. Forsi jibda jikber, forsi mhux li ġej. Jiena li kieku kelli nażel bħala partiti żgħar, nażel il-Momentum illum. Bħala mill-partiti żgħar kollha li hemm. Għax hemm struttura, hemm ħsieb, hemm l-idea ġodda, hemm ċertu sens ta' libertieri ħanejtek, għax mhumiex naf jekk anke jivvotaw. Libertà mingħajr abbuż. Liberu tgħid li trid, dik inti favur l-abort, tivvota favur, jekk jiena kontra l-abort ħanivvota kontra l-abort, mhux se noqogħdu. Tħallik liberu fl-istess ħin. Anke kif ħareġ jgħid naf illi mhux ħajwaqqa l-gvern fis-sens f'ċertu deċiżjonijiet fuq voti. Naħseb huwa l-iktar partit żgħir li jista' jagħmel ħoss. Naħseb illi jekk naħseb hemmhekk naħseb Kassola għandu ċans jagħmel. Kassola dejjem kien jiena. Ma Kassola dejjem kellu dak il-partit eżempju l-ADPD illi qisu mhux qed jagħmel mhux qed iwassal il-messaġġ li vera rid Kassola fil-verità. Naħseb dan huwa. Issa qiegħed jisofri u issa jitkellem. Hekk naħseb jiena naħseb kieku kelli inħobb niġbidha b'mod in ġenerali għaliex naħseb kollha jagħmlu l-istess ball fil-verità. Illi all-right trid tkun populist, l-ewwel semmejna li tisma' mill-poplu hekk. Però mbagħad tiddejax tieħu ċertu deċiżjonijiet. Għaliex il-poplu għall-bidu ħajara kikraħu kif qegħdin naraw kull ħaġa li jtellaw ħajaqlawlek it-tamal. Però kif tadotta u taf għandek nies speċjalizzati tal-apposta fis-settur li jafu li jekk ħatamel di ħatimplementa ħatkun tajba għalfejn ħantihom bissier. Ħajkollok il-poplu ħajgerger, għandek dik sakemm jidraħħa daqshekk ħajaqlalek it-tamal. Imma kif jidraħħa ħajara kif qiegħda taħdem u wara jirringrazzjak. Fuq kollox pal anka jkollok it-tfal u ma sbieħ, pero għandek l-affarijiet li jġibu magħhom imma at the end of the day. Xorta għandek il-sabiħ, ħajoqgħod jikpi, ħajoqgħod x'ismu. Mu fl-aħħar mill-aħħar hemm is-sabiħ tiegħu u għadha pitata kif tibda taraħ tirnexxi u da. Mela, u dik hija li jisma' toqgħodux tibżgħu tieħdu ċertu deċiżjonijiet. Vera l-poplu jrid ikun kuntent, imma għal kull ħaġa li qed tagħmel bħalissa, il-poplu ħajaqlalek. Pero mbagħad along the way realizza dib anke meta għamlu t-toroq tal-Marsa kemm għalawlhom. Konna nagħmlu podcast imma ir-realtà illi anyway indunajna għalkemm xorta ma nemnux li kienet is-soluzzjoni. Naħseb in-nies kellhom ftit raġun u kellhom ftit raġun għaliex għalawlhom
minħabba l-fatt illi aħna konna mdorrin nibdew triq u nispiċċawha. 10 snin. Naħseb iż-żmien li nexxielu jagħmel jinborġ u din il-kumpanija li laħqu dak iż-żmien ħanejtek. U għalhekk qed ngħidlek għandna bżonn. L-isptar dom U xek għandna bżonn illi fl-aħħar tal-pajjiż nibdew illi ċertu proġetti li huma kbar, isma' inti tilħaqhom dawk it-targets. L-onis għandna s-sistema tal-gvern li normalment fortunatament jattenders l-irħas. Mela, imma għanibdew minn ħaġa li għandu problema għal-gvern, illi normalment nibdew bl-irħas. Li dik jada xej problema. Pero mill-jider edha tissolva di. Ma l-irħas u mux l-irħas inti għed tagħmel kontrat, jena ħanejlek di l-problema. Ma li triq tinqala għalek terġa' wara l-ilma. Imma di l-problema tal-gvern, inti jgħulek bl-irħas, imma jek inti tina 5 snin garanzija di ma tanqala lejx. Daw jibqaw japplikaw għat-tenders jien bħal dawn qaċċathom il-barra. L-unika problema li għandek imbagħad jerġa' jiftaħlek kumpanija b'isem ieħor u jerġa'. Dik il-problema. Allora inti il-problema toħroġ mill-fatt li inti tilleġisla qed tħalli l-loopholes. Għax jekk ma tħallikx titlaq tibdil il-komponent normal u tfalli. Imma x'tagħmel in the meantime, Mario? X'tagħmel in the meantime? Mela dan ma jelħaqx it-targets. U nispiċċa jien nagħmel xi sentej miegħu il-qorti dan l-individwu ma triqada hekk. Il-problema diki il-leġislatur. Ġifieri hemm naġgħu morru għall-problema tal-leġislatur jekk inti tagħmel sentej il-qorti. Però il-problema għalfejn għandek tagħmel sentej il-qorti. Għax mhux xar. Għandek raġun. Għax dik hija l-sistema. Il-leġislatur il-ħażin. Mela allura jiena dan nies. Id-dum xarejn tagħmilha. Ifhimni hawn. Għaw kontratturi tal-privat li għandhom problema kbira u koll, illa lix għandek nies li għedin jamlu ta' tip ta' xogħol għazu ma liċenzjati. Ibni dar intillu, inti mux ħadajdlu għaw ibdili, fimtum bat nirranġaw, tajdlu għaw ibdili, għantik deposit. Imma intik il-deposit, t-tibdili, per eżempju, mill-ewwel ta' Mejju, t-lesti li sal-aħħar ta' sena, jgħidlek l-lesti. Għedin jirqu għamdaw il-targets, Mario. Fil-privat, ma tal-ħajx ħallas il-multi. ħanejdlek, Mario. Ma ħastakx ħafna qabel, ħallilek dejjem inżommok taħt. Jiena naf ħafna minn nies illi kellhom dil problema u jgħidlek jien ħanqod nidħol il-qorti u dal-ħafna ħessi. Għax il-qorti kajmana, qorti jiena. Bħal dak tieħ post, imma mbagħad taħseb li ħajjagħmellek xogħol inti. Mela daħalt nil-qorti, immaġina jiena l-kontrattur ta'. Daħalt nil-qorti, taħseb li mbagħad ħanamillek xogħol tajjeb. Li kol qorti tkun effiċjenti u jinqata fi żmien sana ħalli ma nkunx taqta fi żmien sana, ma jitnejjekx tal-kontrattur ta' mbagħad. Le, jena namillu multi kbar u irrititini posta fejn uqot u hekk, imma kif qed ngħidu mbagħad. Orajt ħajlessijulek il-post, imma taħseb li għamillek xogħol ta' barra minn hawn. Stalik li għandek il-periti u għandek kif suppost, kif suppost. Suppost, jekk ma tkunx hands-on miegħu da. Għalhekk il-gvern falli, għax il-gvern, mbagħad ma rajniex ġara il-konkors ħażin dal-isptar. Mux għalek qed ngħidlek. Mux għalek qed ngħidlek. Ejwa, ma ngħidlek, għalek Mario. Għax jiena, orrajt, inġib perit. Imma jien ma nafx da. X'qed jagħmel? Ma jekk qed ikkorrompi ruħu l-argument. Allura, għalek qed ngħidlek. Ġifieri, orrajt, qed jiġi il-perit u da. Imma dejjem berikalla kif jitlesta l-post, u bat nirrealizzaw, wara li tlesta kollu, nirrealizzaw il-kien hemm xi ħaġa ħażina. Jekk li ġillhom hekk qiegħda minn il-periti għandhom il-peace ta' kien għala xi ħaġa. Mhux hekk imbagħad kif joqtolni, iġorr il-peace. Ma joqgħod milli jaffeċ. Mhux hekk tajjeb imma. Ma hekk il-leġislatur irid jieħu ssieb. Jiena naħseb illi tara l-loopholes. Multi, eccetera, pal kif semmejna l-ewenkaf tal-karozzi u da. Ovvjament iridu jaħraxu sew. U din naqbel miegħek malli qed inti Prim Ministru kan ma tajb jkun għandna Prim Ministru li hu jażel in-nies. U din hawnhekk għandek punt tajjeb. Għax li jkun inti għandek Prim Ministru jista' jqabbad nies li huma nies teknokrats, mhux li huma teknokrats. Tajjeb il-Ministru ħajkun jaf jekk inti għandek xi ħadd fuq il-bini qabbad perit. Ma se jqabbad lili. Li minix perit u jitfani nħossib il-Ministeru. Tajjeb, jek jitfani femplu tal-gordura. Ħija, unnek naf kam għandna nagħmel. Fehmt imma jek titfani. Jaf li tifhem dak is-settur. Fil-finanzi x'ħan nagħmel jiena qabbad
il-dawn xejduna konsulenti, konsulent. U għatajjeb ta' xorta li kollok konsulenti, pero. Eżat, jena ta' għas id-deċizjoni li għadat it-tieħed tal-inqas għandina għabbażi ta' fuq xismu. Issa ħafna mid-drabi dik jamlu kont smajt illi biex inti ma jkollokx konflitt ta' interess, ġifiri jekk ħatamel ċertu affarijiet. Pero fil-verità, mux aħjar nkun nifhem fis-suġġett għax jgħidlek għax tixbet lejk. Bħala ministru jixbet lej għax jaf fis-settur u hekk. Però jena preferi għandi ministru li jifhem fis-settur u jaf li anka dal-konsulenti mhux ftemu bejniethom biex li jfottuni. Għax daw jistgħu jiġru wkoll. Ġifieri jiena naħseb illi bħala x'ismu li jisma' tox tibża tieħu ċertu deċiżjonijiet, tox tibża tsabbat saqajk. Illa li at the end of the day, jena knejt dejjem, jekk għamilti xogħol u għamiltu brida tajba u riċċismu, iżej dejjem jitlaf wiċċ l-ilma. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar, issa vera jafħad deċiżjoni u kienet fjakka u ma taw, fl-aħħar mill-aħħar kulħadd bniedem. Ġifieri jekk imma vera temmem f'xi ħaġa, bieżem jiena waħda mill-argumenti jkolli mal-mara li jekk naf li xi ħaġa tajba ħaneqpa niġġieled magħha biex jismu. Ma ġifiż. Imma bat diki li tiġi tirrealizza li vera komplejt niġġieled għalija x'għandi raġun. Ġifieri le mhux propjament tagħmel żieb ma tgħidlix tajjeb jew ħażin tagħmel żieb u daqshekk. Imma dik naħseb li. Ma l-ewwel fight taqlalek. Mela, Kun għamilt 25 u Allora x'ma tiftakax. Dik diskussjoni. Mela, ringrazzjakom tal-li. Ma tkellimx fuq l-isptarijiet, Mela qabel nagħlqu, ħanitkellmu daqsxejn fuq il-problema. Mario, u naħseb bħal ħafna, naraw ħafna wkoll għalkemm it-tobbu ma tajbin u hekk u jagħtu servizz tajjeb, però mhux ilaħqu ovvjament. Il-problema li qegħdin naraw. Ma' domandi li qed ikun hemm. I mean, appuntamenti jkunu l-bot. Ġieli ovvjament jitħassru għax għala xi ħaġa iktar gravi. Tmur privat biex tinqeda. Tmur privat, u l-privat ukoll tant kemm hawn nies li anke l-privat ġieli jkunu appuntamenti 4 xhur 5. U tmur privat biex tinqeda minn tal-gvern imbagħad. Voldri iftaħ ħadda Mario inti għax inti. Jiena naf l-inkwitat fuq sew. L-iktar li ddejjaqni f'dal-pajjiż, l-iktar iddejjaqni mhux il-korruzzjoni. Illi korruzzjoni xorta tidħol fija. Mhux lill-Ministru qed jagħmel tal-liċenzji. Għax finalment ħajħorġu mit-taxxi, imma l-iktar iddejjaqni jien illi inti għandek il-poplu mhux jinqeda kif suppost fis-sistema tas-saħħa. Ġifieri inti tmur tagħmel appuntament, mhux qed ngħid emerġenza heart attack u ma tinqedix. Imma qed ngħid, inti għandek bżonn appuntament u ma tinqedix. U jew tira tinqeda tmur privat. Il-privat tantu mimli is-suq illum. Li anka l-privat iddum xhur tistenna. Jina waslu li anka biex tara d-dermatologist tiddum xarejn tlieta. Da dermatologist, mhux ħafna, ma da għandek problema ġer dan ħanna Malta nafu kemm ikun hawn problemi biex xemxet, tmur tiċċekkja inti ilek 3 xhur 4 xhur oħra. Il-marja. Fil-privat da, mhux ma nafx ma terdej. Ġifieri, għala l-problema din kemm kif raw jiena naf għax jiena wasluli, ġifieri illi qegħdin jieħdu il-postijiet kollha dawn in-nies mill-TNCs ġifieri li ġejjin third world countries li dawn jistennewlek ikun hemm kemm ikun hemm queue u biex jinqdew ma' derdej. Allura il-post dawn kol ma qegħdin jaraw kważi huma nies barranin. Ġifieri dan il-gvern il-modell ekonomiku li għamel tajjeb qiegħed jagħmel backfiring minn kullum kien. U dejjem mhux qed tirrealizza u naħseb din hija l-ikbar problema li se jkollu. Anke dal-gvern, alla volja dal-gvern qed jiġri minn għalih wara l-ballun, qed jiġri wara l-ballun, imma l-ballun m'għandux qed jilqu. U l-ballun huwa l-problema li għandu l-gvern hija l-overpopulation. L-overpopulation li ħalaqu stess illi ma jafx kif se jindirizza. M'għandux idea kif ħajindirizza da. Lider, ċar, u tonti da jipprova jagħmel naqqas it-traffic u jipprova dik imma il-problema issa n-nies fehmni mhux kuljum ikollhom bżonn tabib, mhux kuljum ikollhom bżonn professur, imma xi meta jkollok bżonn
u jgħidlek 5 xhur oħra. Tarak demonju. Darak, debu tilħaq tigravelek il-problema u tilħaq titlef iċ-ċans li kollok biex inti issalva. Overpopulation. Ġifi inti jekk ma salvajċ inti familja tiegħek. Ħane, kiku, per eżempju, di oħra x'tista' tagħmel, illi kull min jiġi third world country national jew namillu insurance, irid dan iħallas insurance. Xort għandek problema. Imma, alright, meta jitħajjar jiġi, jikkonsidraħħom daw l-affarijiet. Ukoll. Imma mbagħad ħajmullek il-privat. Ħajlek il-privat plus. Imma tħallas qed jikkontribwix li tal-inqas forsi jekk jiena rid Imma niftaħ. ħatejdlu. Jekk niftaħ. Imma ħatejdlu. Attent. Ħatejdlu. Mela inti titmur bil-fors privat. Ma mbagħad ħallet it-taxxa u l-bolas kemm għandna sal-Marti. Sena, da ħajħallas inti insurance u jrid iħallas għal healthcare. Imma mbagħad fejn ħatmur? Tmur privat jew titmur. Issa, mill-flus li huma ġenerati, pereżempju, jistanka l-gvern jiftaħ pereżempju kliniċi żgħar fl-irħula biex ma jagħmilx peace fuq l-isptar, għaliex l-isptar nafu illi għal kull zekk li jkun hemm, kulħadd imur l-emerġenza medikali, ġiet overloaded. Jiena wkoll l-isptar, min qed imur hemmhekk żejjed, min qed imur hemmhekk qed jitfalowd fuq l-isptar u x'ismu, kważi anka dak għandu bżonn jiġi ammonit. Qed tinsa ħaġa importanti. Illi inti di mhux garax ftaħt klinika u jiddaħħalek kollha tawtela, inti dik nien jkollok il-persuna. Però suq. Inti jekk ħatħallas jiġu ta' Mario. Inti x'għandek ħafna ħafna mill-nurses, eċetera. Qed imorru fuq cosmetics illum il-ġa. Għax hemm il-flus. Imma cosmetics l-għamil ħatim jirranġa sidru, jirranġa sormu, jirranġa sostija. Hemmhekk hemm il-flus, Mario. Imma dak jista' dak il-privat jaħdem hemm. Menti għara xed jitlef da, mela immaġina tiftaħ klinika li naf illi għedda ħajamel flus. Il-ħin kollu. Il-ħin kollu. 24 hours. Dak jiftaħ kemm irid. Eżatt, ġifieri minn daw il-flus illi daw in-nies qegħdin jiġġeneraw, jistgħu imorru f'dil klinika li għandhom tabib illi huwa professjonali, eżatt jista' jiftaħ il-privat, imma anke jekk irid il-gvern jiftaħ kliniċi in between, din xorta hija covered mill-flus li qegħdin joħorġu dawn in-nies. Tumbe fier, għandna problema għal min irid imur jagħmel operazzjoni kosmetika, jien ma naħsebx li għandna. Naħseb ukoll hemm il-Q. Sax kulħadd irid ikabbar issa jirraġuna hemm il-Q ta' jien naraħħa saħħa fejn xi ħaġa ħel li għandek jien naftet dida żaħdek. Li tmur tkabbar x'imkien jew jistgħu jistennew. Il-problema imma jien kif qal Glenn, jien dijin ngħidha. Min jiġi hawn Malta, parti biex inti toħroġlok il-viża jew whatever il-permess li joħroġ, irid ikollok bil-fors private health insurance. Iva, rajt. Issa l-privat, sarra ħaġ kif ħatamel Melkim? Biex inti żżid it-tobba jew ma tħallix dat-tobba li qed jitilqulek barra dak jiġu u probabbli qas jitilqu bħalma jitilqu minn hawn. Jekk jiġu minn pajjiżhom stess b'dik il- Mela, mhux hekk, mela. Jekk jiġi naħdem hawnhekk jiena bħala tabib. Naqla tajjeb għandek l-istess probabbilment kultura u hekk li għallu iktar faċli jistgħu jiftehmu, hemm inti mhux tfajt u għand il-Maltin qed joqogħdu jistennew di. L-isptar il-Mater Dei daw mirakli għamlu. Ġifieri il-naċċel qed tgħidu. Dawn biex jiġu li jagħmlu life insurance, health insurance u dawna mbagħad niftaħ kliniċi bħala gvern jew bħala privat biex mbagħad dawn ikun jistgħu jmorru. Mhux hekk. F'daw il-kliniċi. Isma' da ma ħna ngħidu xejn, meta kienu u għadhom li għadhom jiġu tal-gaming. Daw parti mill-pakkett ħafna drabi li kienu kollhom. Naħseb tista' testendi għadjan kal-Maltin ta' ġifieri. Ejja, mala mhux hekk ara. Parti mill-pakkett li kienu kollhom huwa li kollhom l-insurance imħalsa tas-saħħa. U jien hekk naħseb ta' jien hemm li għadha petada. U mala. Aw Malta. Il-gvern kemm ħajqpa jifla jħallas l-isptar b'xejn. In inverted commas. Jena naħseb illi għada pitada għandu jridu nirrealizzaw illi jisma di l-ħagġa ta' bxejn tinqata. I mean, naf għadejd li l-istjanti imma di ta' bxej anka
irrid kollox b'xej, jekk irrid ħallex tal-linja b'xej. Mela di mhux spejjeż għandha tal-linja. 9 miljon. Allora, għax ma jaqbadx. Għax ma nħallas għal tal-linja, ma nħallas forsi ammont kbir, imma naf, jekk qed tieħu servizz, tħallas tiegħu is-servizz. Dela għal-klient Drajna fil-bidu. kollox. Allora, għax ma jaqbadx parti mill-bolla il-pjaċiri. il-gvern, tisma' naqtalek 25% mill-bolla, berdek 25% mill-bolla, inti tagħmel life insurance, jew health insurance. U mbagħad dik il-health insurance inti tista' ħatmuf dal-isparijiet ovvjament li privati. Li xorta għal-kemm hawn l-isparijiet privati. Il-gvernijiet Mario, dik ma xorta għandhom ikjuż dawn. ħanejlek, il-gvernijiet daw Għax l-affarijiet. għaftit sparijiet jew għaftit Għax ħafna nies, mhux ħafna. Apparti, għaftit minnom fil-verità. Imma ħanejdlek, nista niftaħ sptar għada, u niggarantilek li tiftaħ sptar, ikun investiment tajjeb, ħdaqla flus gur. Imma ta' għandek il-St. Phillips ilu maluq. Ma il-ħilu St. Phillips politika. il-ħilu dak, imma St. James u għek u daw, ġivi daw, jiftħulek sparijiet kliniċi tajbin kbar. Ovvjament għat jaħdmu bil-profitti, mux forsi zgur. Jek għal-ħares. Ġivi imma mbagħad dawn. Miex inti t-timpiega, ħatibba timpiega in-nies nurses ta' third world country li jien sfortunatament ma tantx għandi esperjenza sabiħa magħhom meta kien hemm missier biex daħlulu il-labra dawn. Sitta, sa daħlulu il-dina. U ġiet Maltija u daqshekk. Il-problema. Biex nafu aħna li daw jafu, li tinġibu nista' kwalità jaħdmu Malta, in-nista' kwalità li aħna qed nagħmlu fil-universitajiet Maltin. Li aħna jgħidu ma dan nista' kwalità qed jħarġuna mill-pajjiż, qed nitilfu l-aqwa il-krema biex imbagħad indaħlu ir-raċanġ, skużi. Imma ndaħlu r-raċanġ minn barra. Għalhekk iridu jitħallsu. Isma' darba jien f'tejlu rajt intervista, kien hemm wieħed beda jintervista insomma xi nies barranin u hekk. U dik kien hemm waħda ġibtajna warudna jien tabiba. U għaltlu għax diffiċli biex tgħix Malta, tabiba jiena suppost imħalsa. Tajba, taf kemm dejjemak ma gidbix di. Jibdew minn xi 26,000 paga. 1,000 euro fix-xahar tabib. Ejdlix tabib ta' kwalità. Ħaġġib voldier minn barra b'dak l-ammont ta' flus. Għajmin tobba għanna ta' xaw 4 professuri tajbin barranin ma jitħallsu tajjeb. Essa l-gvern jew ħajibda jħallas tajjeb biex għal-menu tagħna nżommu għomaw u nattiraw nis tajbin. Inkella ħanibqgħu nġibu. Bħalma qed inġibu diġà bi problemi waiter għażjaf tgħidlu fl-xkumbir jgħidlek ma nafx x'inhu. Tittorjulu tfittxu fuq il-Google u torriħ dik dak is-servizz li qed nagħtu ġieleġu 5 star ta' għax jien tmur kafja ħanut tal-kafja. Ngħid u iwa, ma ġara xejn. Professjonisti. Però biex innaħħom il-pis jinnemmen fuq l-isptarijiet, dejn għandha tkun waħda mill-requirements, isment biex tiġi hawnhekk. Trid ikollok il-di. U naħħejt parti mill-problema minn fuq l-isptar, u anka wkoll qed tolli l-kwalità tan-nies li ġġib, għax inti dak li jkollok ħaġġibu hawn Malta. U ħadd parti mill-pakkett li laqqas Malti m'għandu ħafna drabi. Mela inti qed tħajjar ċertu nies ta' ċertu livell jiġu hawnhekk, mhux qed inġibu l-irħas possibbli minn kull rokna tad-dinja tinġibu. Mbagħad mhux ovvja s-servizz kulħadd Dik waħda mill-overpopulation li bdejna nsemmu għaliex. X'kien hemm illi ma jattirakx tiġi Malta. Da pajjiż żgħir, kollox ma sormok. Għandek il-healthcare b'xejn. Għajmin in-nies Maltin b'xi mod jew ieħor business tista' taqbad tiftu. Li huma kollha affarijiet li jattirawk żgur. Imma allura x'inti qed ma jistax isib soluzzjoni, jiġifieri dawn l-affarijiet nsemmu tip ta' soluzzjonijiet x'ismu, x'nistgħu nagħmlu. Jiena hekk nemmen bħal qed jgħid Melkim, illi jekk daw b'xi mod mela bdew iħallsu is-sistema ħatibda titjib awtomatikament. In-nies jekk ġew nies ta' ċertu kwalità. Imma anke l-Maltin irridu nifqu nabbużaw mis-sistema li servizz bil-forsi rrid nieħdu b'xejn. Tgħidli allura tagħmel ilda bil-flus u l-isptar bil-flus. Nemmen li adattata sfortunatament l-hemmhekk ħajersa qed tkun diffiċli. Dan mhux soċjaliżmu da ġifieri. Kif? Dan mhux soċjaliżmu. Right. Imma isma' ħanejdlek, Mario, kieku jaqbdu. U min qed jabbuża mis-sistemi ta' social security u min għax għandu it-tfal u ma jafx il-missier u min għax hekk u min għax hekk. Noqdu sejrin hekk.
dawk il-flus illi għedin nonfqu fuq daw l-affarijiet, u ninvestu għon fl-isptar. Ġiġa naqqas ċertu. Dak huwa l-abbuż. Għalhekk qedtlek jiena l-ewwel tal-25. Ma jistax nipretendi li imbagħad ikollok l-isptar kollox bxejn li inti tfajt jenna f'mort mela tajjeb. Mela jiena li nistudja għal tabib u ġejt ant il-privat għandi. U tippretendi li tallasni 5 euro. Mhux hekk. Namlu mod. Mhux hekk. Ma allura, ma tagħmilx sens, ma dak l-istudju kollu. Imbagħad inti tallasni tar-raċanċ. Jien nara li qed tgħidu forsi hekk biex nagħlqu daqsxejn. Li qed jgħid Glenn, mawx dil-mentalità, mawx xejn b'xejn fid-dinja, xejn. Assolutament xejn, fuq il-ma tal-politiċi jgħidlek isma' dejja intu ilkom b'xejn u di mit-taxxi tan-nisettiġi. U mhux hekk. Jiena li nibża minn wara World War II, ovvjament kien hemm żminijiet diffiċli sakemm reġgħu bnew il-pajjiżi u kollox di, x'għamlu kellna daw 30 sena 40 ta' politiċi jiena ngħid l-iktar politiċi irresponsabbli li qatt kienu ġol Ewropa fejdaw il-flus bdew jaħarquhom biex jixtru l-voti. Għax diki, għax inti li xi ħadd titteħ xi ħaġa b'xejjek biex ittielu. Dik jiena għalija nemmen f'politika ħalli l-flus fil-bwiet tan-nies u kulħadd jonfoqhom kif irid. Issa kien konti għan toqgħod tibdel il-karozza kull sena. U mbagħad toqgħodx tixi tgħidli isma' m'għandux biex immur nieħu burger. Ħajja għalik, inti jekk tmur toqgħod tieħu l-burgers kuljum barra, mor ħudhom. Imma l-għażla tagħmel int mhux jagħmilha l-istat. Iħallas il-gvern għalik mill-flus ta' ħadd ieħor. U miskin min jaħdem u jħallas it-taxxi. Plassek ġejt unhealthy għax inkollu tikoll imbarazz. U mbagħad tippretendi li l-pis titfgħu fuq ħadd ieħor ukoll. Dik oħra, Awejja. Dik oħra, għandna problema normi nafu li għandna l-iktar nies obis fl-Ewropa. Nasib nħabtu mal-Amerikani. Għadin toppu. Healthy l-iktar għoli. Mhuwiex tor tan-nies, laqqas din, għaliex ma ssibx, ma roħroġ minn hawn. U mor ixtri xi ħaġa healthy. Fast. Xissib. X'pasti pizza. Kun kantoniera biċċa ħobs. Di għed madad, leg il-poplu. Mnina ma jdejqunix. Ma di għed, fil-għalma għed madad leg il-poplu, ku għandek tħarriġ, jawn kella mort in-nota tħanut, inti uħeċ jissib ċokolata bis. Ġas bizzerija ċokolata. Ġas bizzerija ċokolata. Mal-counter, inti di. Ma wkoll għandna mentalità. X'qed tipproduċi? Li wkoll maħniex poplu sportiv. Li fuq għax intek tieħu da Intuħ bissija, anzi, mill-iskola tiegħi, l-ewwel punishment li kienet ittik ma tagħmilx piti. Ma tagħmilx. Flok tagħmel flok sija tagħmel sadej. Dak xo. Kollox bil-kontru, dik Ma għandna problema, għandna fejn indirizza, fimni, dalli kollox bxejn, diki, kollox bxejn ma naraw. Fax mhux tiegħi, dik ju, folderi eret ikun hemm refiġenti ħafna affarijiet. I mean, mhix sostenibbli. U l-gvern jaf li mhix sostenibbli, għax huma parti minnhom. U issa taqbel jew dik, il-di li nġibu l-barranin għalhekk kienet. Għax m'hawnx min ħallas il-pensjonijiet, tfal l-ammont ta' tfal li għamlu. Ma fejqet il-bużieqa da. Ejwa, mhux biżejjed. Maħseb u għarenti, aħna qed nagħmlu qed nżidu l-pensjonijiet kull sena. Da l-istess, antiloġika. U żdiedu, il-verità żdiedu l-pensjonijiet ħadd ma jista' Ma dax loġika. Li żdiedu hemm inti daw huma pis. Rikarent inħin kollu, vodra ħajbqgħu jiżdiedu. U dej nies biex iħallsu l-bolol u hekk m'għandekx biżejjed, għax da fl-aħħar ma ġib barrani bil-minimum wage, dax bolla da. U paga ma tiżdiedx. Għax jiena aħjar ngħix issa fis-sens. Mala, mhux hekk. Ngħix ħajti komdu issa. U forsi faddalt li jira x'ismu. Da fjera għaw ġarba minn nies isiru sinjuri xaw il-barranin, però ħafna qed isiru foqra għax ġaħlu l-barranin. Da biex tikri post jiena Maltin li għandhom xogħol tajjeb daw. Ma jiffordjawx jikru post. Għax kamra l-lun 400, 500. U eżempju, għamak jena nemmen li l-oppozizjoni t-tara jrid ikollha nies ta' viżjoni kif fl-aħħar mill-aħħar staqbel jew le magħhom kif kienu Fen Akadami, Borġ Olivier, lej jaraw il-problemi x'inhuma tal-pajjiż. Ma l-problema x'inhu għadu kif semmi Glenn. Mela għandek il-pensjonijiet inta jiżdiedu. U għaw minn qed jaqla 1100 fix-xahar, good luck to him, jew mhux ħanejt għaxdi. Imma ma tistax tħalli l-minimum wage taqlat minn 100 f'idek. Ma pensjonant jaqla flus iktar minn min qed jaħdem. Ejdu li jinflima post fid-dinja di. Teżisti. U Alla jbierek fuq dal-oppożizzjoni ma jgħidu xejn.
Għajmen, ifimni. U għandek oħra, u Mbagħad għandek jgħidu oħra. jitolqu mill-pajjiż. U kellek nies li huma bil-aqal li fadlu lira taħt rashom, u mbagħad għax għandhom il-flus, ma tihomx tal-pirmli, jew titħallas inti. Mela kellek nies li għadu bil-aqal. Issa dawn ukoll nies. Min naqra li kellhom. Check. Fadlu. Forsi għandu 10,000 taħt rasu da. Mela, ma Imma skemma għandu jekk 10,000 taħt rasu ma tikwadanjax. Issa dawn huma n-nies probabbli li morru morru. privat. Dawn in-nies mhux hekk. għasja fuq il-pis tal-isptar, right, f'emerġenza hawnhekk, imma forsi f'affarijiet żgħar dawn ma jgħodu mmorru lek. Il-daqma il-persuni li kellu ħammurlek privat għax ninqeda privat. Ġifieri dawn taqlaq ħadejjem. Le għalhekk u min jaħdem, Volderi jiena naħseb kemm il-darbi jettaw mhux ħaneddejjaq ngħidha, meta jibdew jgħidulna daw. Jien naħseb anke lilkom jaħarquhomkom il-mobile. Iċemplulkom għal-private pension. Jien ngħidhom testa ċirju bye u l-argument li nġibilhom jiena li qed inġibgħu. Ngħidulhom jien meta nasal għaliha. Nieħu bħalma llum jieħu minn ma ħadimx. Jew qatt jisraq 30 sena oħra. Jien mhux ħanoqgħod inħallas. U in the meantime tgħid tista' tagħmel l-istess u tfaddalhom ma' rasek inti. Ekku, Jekk- jew jekk tinvesti xi xi ħaġa jew. Għax inti l-inflazzjoni ta' dak iż-żmien kemm ħad tkun. Mhux hekk Da- il-flus li da- qed da- da- tfaddal toħroġ issa. il-lum. Mela, mhux għalhekk mhux ngħidu. Daw il-200,000 euro tħallas illum. Mhuma Sena x'ħajkunu? 5 sena kif aħna għaddejjin? Ikunu jsu 500. Mela, Jew mela. jekk ma jkunux solid paper. Le, u tajjeb ukoll ngħidu kull ma trid għal daw l-affarijiet daw l-investments u hekk li qed ipinġuhom ħafna qisu kważi ħadik. Kull ma trid tiġri xi ħaġa bħalma ġara tinxema fl-stock markets u l-flus li tkun investejt tul 20 sena f'sejja jiġuk doħħan. Mela, mela. Daqqa qed jagħmel parti minnhom tajb il-gvern, eh? Mela, mhux għalhekk Volderi għal kemm Flus- hi flus problema il-fuq. iktar. Inti at the end iddur kemm iddur. Il-flus li tkun għamilt vera flus u ma flus, il-bqija id-djun. U li toqgħod tisraq mandak biex tagħtilli. Imma l-poplu m'għandux il-poplu jisu, il-kol dan narajjem, ma kif tarawx intom. Jisu għaljanat, mhix għaljanat, jaħseb. Ħajtina 25,000 fil-gvern. Ejwa. Mhux flus hekk ħajtik 25. Tiba minn fi bil-25 fil-gvern, hekk minn xejn, dawn jikrijhom minn xejn. Dak mentalità Jiena il-raġina ħattik, da għandna mentalità tas mill-Ingliż, da ġifieri. Għadaw davis mill-Ingliż rridu nfottu r-reġina. Mela, ejsa baqgħet tisraq minn ximkien ieħor, mhux minn nies tiegħek. Il-gvern tiegħek, in-nies tiegħek, għada da, it-taxxa ħirbarha minn Mhux għandek. hekk. Da minn ħirbarha, mhux minn għandek ħirbarha Mhux mit-taxxa. hekk. La, mhux hekk. Ma mizzar, minn li jaħdmu jgħadhom jibdew jaħdmu. Ejt jalla anzjana jgħadu għal-izzej. La, mhux hekk. Ħana, Ma- jiena oħra għax tissemmu ta' din. Jiena per eżempju, jiena l-ħar darba qatt noqgħod naħseb kemm inħallas flus fuq affarijiet. Fejn jiena qas biss nibbenefika minnhom. Oh, żgur. Qatt noqgħod nikteb daqsxejn x'ismu. Per eżempju, għandek il-vannijiet li waslu tfal għall-iskola, mela tinħallas għalihom jiena biex in-nies ikunu komdi. All right, naqbel. Imma mbagħad qed inħallas għal persuna illi ma jużax is-servizz tal-van imma jwaslu bil-karozza tiegħu. Jien xorta tinħallas għalih da. Ma dat jiġi għal bibu qed iwaslu b'tiegħu. Bħal dak ma niċċarġjax jiena il-flus ta' dan l-individwu li qed iwassal it-tifel tiegħu l-iskola. Mela għandu servizz b'xejn, qed iwasslu bil-karozza tiegħu, qed jagħmel lili qed joħloq lit-traffic lili, imma jiena qed irrid inħallas luda biex it-tifel tiegħu għandu jkollu servizz b'xejn, imma jiena ma nibbenefikax minnu. Dibqa tal-maternity, Imma maternity. tal-maternity, jaqtali fil-bolla, ma nafx jaqtali. Għanejdlek, ikonna l-paternity leave. I mean, nibbilanċjaw, hu, il-veri b'daqskem ikollok paternity, ikollok maternity, hu. Li, imma titħol daqxejn, ek, fċertu affarijiet, li bdejt imma. Umbat tibda taraħħax fuq kif tirċivi l-paga, tibda tara 800 per eżempju. Ma fet, tibda t-nizzel, tibda tara daqxejn. Jinxetniħu minnom daw fil-verita. Alright, għandi l-isptar xej, Xej. Tal-linja ma nużaħiex. Għalek inti t-rekjedi illi bid-dritt, bid-dritt l-isptar li inti għedħallas għalih, titmur titħol t-nqeda. Allura ma nistawx. Allura ma nistawx. Fimx daku. Namlu ħaġa, ma nafx ta' Tħallas. tiġib sistema bħal United Arab Emirates u hekk. Għad nrid nidħol daqsxejn fiha. Li dan mill-paga
ma jaqtalek xejn. Tax exempt. Ma xeqgħod tħallas għawwel. Mbagħad, per eżempju, għandi bżonn Dubai l-isptar naħseb jiena. U mmur u biex ninqeda inħallsu jiena. Biex għandi bżonn it-trasport pubbliku inħallas Tagħmel jiena. insurance. Imma nagħmel. Għandha ċerta Jekk għandi perikolużi. bżonn xi ħaġa. U mela kulħadd jiġi responsabbli ta' Kulħadd milu. responsabbli Ma ta' għandek ċertu, mhux hekk. għandek ċertu, naħseb li hemmhekk għandek ċertu riskju li inti ħajkollok nies li forsi ma jaħdmux, għandek forsi nies diżabbli, għandek ħadd tagħmel, tgħidilhom inti ma tistax taħdem allura ma tmurx l-isptar. Mario, ħanejdlek. Ġifieri- Mela, qed inġibu l-barranin biex jaħdmu għaw Malta xaw xogħol imberek Alla. Is-soċjaliżmu ma jaħdemx. Għaw ix-xogħol. Ħanibqgħu. Imma ħanibqa' Mario, jiena onestament, ma nistax nibqa' ngħid illi hawn is-soċjaliżmu. Jiena ma ngħidx is-soċjaliżmu ma jistax jaħdem. Is-soċjaliżmu jista' jaħdem. Is-soċjaliżmu qed jabbużaw fuq li jabbużaw u jabbużaw. Jekk ikun hemm l-abbuż, ma jkunx hemm l-abbuż, is-soċjaliżmu jaħdem. Jekk inti jkollok l-isptar ma jkunx mimli abbuż, ma jkunx mimli problema, ħajaħdem l-isptar. Mela l jaqta l-abbuż inti bħala leġislatur, jekk inti soċjalist, jekk inti minn dak m'intix, jekk għandek l-isptar li huwa mħaddem minn flus il-poplu, tara taqta l-abbuż, ħalli inti ħakol iktar effiċjenti. Il-problema dik. Imma Il-problema dik li kulħadd jabbataw Malta bid-dritt li tabbuża. U bil-demokrazija mhux ħadd neħela. Imma xieġri il-poplu, meta l-poplu qed jagħmel x-xhur mhux snin biex jinqeda l-isptar. Ġej mod jivvota l-istess gvern. Tenki, mela dak ifisser inti qed tgħidlu ara jiena grazzi, moqdi. Kif erġa' Mario sorry. Għanna l-isptar li għanna pjaga għalija enormi. Li inti tmur tagħmel operazzjoni ġieli naf min, li batu ħlemda li jagħmel valf tal-qalb dan, ġifieri, xi darbtejn jew tlieta, jibatu klura dan. Ejwa, għax ma jkunx hemm. Għax ma jkunx hemm. Issa, da, valf tal-qalb, mhux qed nitkellmu ħajbidil irlanġalek sobajk. Tajjeb, il-problema din, ġifieri, hawnhekk din meta jmur jivvota da, l-argument li kellu dil-problema. Imma jgħidlu, tajjeb, ħanivvota għalek. Mela inti qed taċċetta il-problemi li dal-gvern li qed timploja għax inti il-gvern huwa l-ħaddim tiegħek suppost. Jekk inti għandek il-ħaddim tiegħek u qed jaħdemlek b'mod li lek qed jitfek lura u inti tgħidlu ħanħarslek xorta, dak huwa l-vot finalment. Mela ħallsu għax-xogħol li mhux qed jaħdemlek. Imma kemm tajba mbagħad, mela ngħidu. Imma jekk min jivvota, jekk il-votant kien intelligenti u jivvota b'ċertu intelligenza, u jiena lek hawnhekk għandi problema anke mad-demokrazija, ma tax taqbel mad-demokrazija, u speċjalment hawn Malta, għax hawnhekk għandna problema. Illi ta' partiġjan, di problema enormi, da jitwieled blu, u jmut blu, jmut aħmar, dawk jiena. Mux imbilli għedin jgħidu għata Jiena ilni najda. Din l-ikbar problema, din. Forsi daqset ħarira. Ma mux li xismu. Ara ma jieġi xaħat. U jgħidli, illi da tolqos ħafna, daqset ħaf xna. Allora, daw xamla, daw għandek daw. ħajvu daw, għakka kissabat, għom tfaxħom benġilom, daw fl-akka direzzjoni, mor jivvutaw. Memx argumenti. Dawn għom għal-problema, għax inti meta kieku għandek il-poplu intelligenti u poplu jaħseb u poplu għalhekk jinnilek huma biss l-intelligenti li għandhom dritt jivvotaw u dawk li mhumiex intelligenti jitwarbu. Dak huma l-problema li jitfgħu fuq dawk li huma intelligenti. Però bl-istess mod allura. Dik kien jgħidha mhux jien biss qed ngħidha, anke kien hemm filosofi kbar pa Socrates u hekk. Allura bl-istess mod min ma jaffordjax ara bl-istess mod min ma jaffordjax illi ħallas l-isptar imut bil-ġu, għax ma kienx forsi brafu bizzed. Le, għax jekk inti għandek dak il-menu intelligenti, u għax jekk inti m'intix qed tinqeda, finalment il-gvern tgħidlu inti ma għamilx xogħolek barra. Sali raw Malta ma tantx għandna. Ma x'sar jiġri minnu mbagħad dak l-individu. Għax barra l-gvern. Ma fejn ħad titfgħu? Xejn, ma nivotalux, ma jitlax fil-gvern, jitlaħat l-gvern, mhux il-gvern huwa leġislatur. Saħħi minn ma jivvotax, ma jekk għandek poplu intelligenti, u għalhekk importanti li jkollok poplu intelligenti u poplu jaħseb fint b'mod indipendenti mhux b'mod partiġjan bħal daw l-erba li għandna u mhux l-erba insomma fil-maġġoranza, sfortunatament. Jekk ikun dawn jgħidu ħej il-gvern aħna tinħarsu għall-isptar, maħniex neqdew sieħeb għax ħadd tagħmel, maħniex nivvotaw lek, jekk
kif kollox inbidel. Kieku Malta tiġi ġurnata l-art. Imma l-fej għandha tkun xorta politika. Għax inti l-leġislatur, xew il-leġislatur. Jiena nagħmilha, isma', inti m'għandekx għalfej politika, għalfej irid jieħu kollox sib il-gvern. Ma xew il-leġislatur, minn il-leġislatur. Le, imma jekk inti pereżempju qed ngħidu isma', inti għandek ħajtek jiena qed tieħu l-paga, qed tieħodha full mhux qed naqtalek. Ma xorti jagħmilha, ma xorti jagħmilha. Jista' ovvjament, il-gvern irid xismu, all right. Imma fl-istess ħin, meta da qed imur biex jieħu servizz, u forsi ma nqedix sew, għalfejn għandu jidħol il-gvern fiha. Bħalissa l-isparta minnu. Imma għalfejn kollox, għaliex kollox irid jaqa' f'idejn il-gvern. Jien anke l-isptar, kważi l-isptar, għas għandu għalfejn ikun tal-gvern fil-verità. Il-servizz mhux xorta tieħdu tajjeb jekk tmur St. James. Ejwa u le, rajna x'ġara. Jipprovizzaw. Li nagħmilhom. Imma li nagħmilhom inkun ta' sorveljanza fuqhom, hemmhekk naqbel li tkun sorveljanza fuqhom. Regolatur. All right. Ma inti finalment inti bħal m'għandux għalfejn bil-forsi irid timexxi il-gvern. Ma bħala ċittadin inti il-min ħatajjed finalment, mhux il-regolatur, il-leġislatur, il-gvern. Eżatt, tru dem. Mela lek l-awtoritajiet li inti qed tħallas finalment minn butek għal ħana taħasom minn butna dawn illi bda biex jaqdu. Imma jiena jekk għandi problema ħanitkellem tal-privat biex jissolva mhux ħammur dirett fuq il-gvern. Dak jitkellem ma sen. Mbagħad għalhekk hemm qrati u hekk ngħidu da. Dan is-servizz ħażin jiena, ovvjament. Min tlaq ħażin? Ngħidu mort ħansemmi sptar privat, li ma nsemmix x'ismu. Mort sptar privat dan u tani servizz ħażin. Min taf qed tħallas hemmhekk? Jiena tinħallas għandi servizz. Eżatt, kellimt magħhom da tehom isma' jiena ġejt għal da servizz jeddejt. Mbagħad jekk jieħda nkompli nitla' għall-qrati. Mela hemmhekk il-gvern. Inti għandek il-paga full. Hemmhekk il-ħażin. Tħallas għas-servizz, issa is-servizz tis ħażin. Il-gvern m'għandux għandu jidħol il-regolatur. Issa mbagħad jekk da il-gvern qed jara li isma' qed ikun hemm complaints kbar fuq dal-isptar u hekk. Hemmhekk fejn għandu jieħu l-azzjoni, mhux mill-ewwel, jew mort inkellem politiku biex jirranġa s-servizz dal-isptar mill-ewwel. Ma ġifieri inti qed tgħid. Il-gvern għandu intervjeni meta jkun hemm il-problemi. U hemmhekk il-regolatur. Mela sewwa wasanna. Mela jekk għandek Plus li għandi option oħra li jafhem isptar ieħor u mur isptar ieħor. M'għandix għalfejn noqgħod. Mela jekk inti għandek finalment il-gvern li inti għandek l-isptar li bħal manna l-lun li mhux qed jaħdem tajjeb. Kif taħdem tajjeb, mhux tidħol tilqeda. Fl-inqas kien possibbli. Mela mhux qed jaħdem tajjeb, naħseb qatt irrikonoxxija di. Tajjeb, ħlif xi erba' forsi jaqbżu l-kju. Wala naħseb kollha jafu li hemm problema. Mela inti il-min ħatajjat mhux ir-regolatur. Mela jien għandi problem. Mhux qed ninqeda. I'm sorry. Għax taħtu b'mod dirett tu, imma. Anka ngħidlek, anka Mario Stock u hekk. Għalfejn irrid joqgħod pereżempju daw, vaccines tal-influenza. Mela naħseb kien Mela l-gvern jixxi, le, ma b'rispett kollu. Mela l-gvern jixxi ma nafx kemm għall-influenza. U jmorrulek nofs il-poplu, ma jmurlekx biex joħodhom il-vaccines. Għalfejn jiena tinħallas għal-vaccines u intom itħallsu għal-vaccines, jekk ma tmux toħodhom. Għalfejn ma narax ngħid isma' ngħid ħanoħroġ llum hawn sistemi għall-eċep u da. Isma' kemm hawn min ħajjoħodha l-vaccine din id-darba, jivvotalu, daħħalt id-dettalji u hekk. Mela isma' għalfejn għandi. Sta tmur, ħallas u naqsilek mit-taxxa. Daqshekk. Jekk tgħidha. Daqshekk. Hija idea tajba tgħidu intom li aħna qed nagħtu l-idejat hawnhekk biex jaħdem kif suppost għandu jaħdem il-regolatur il-leġislatur minnu. Il-problema huma. Jiena naħseb li l-gvern irid jirrealizza illi jieqaf jaħdem dawn affarijiet ġastek u jibda jaħdem moħħ ta' CEO. Jiena naħseb dik x'ismu, rridu nibdu l-mentalità illi jekk għandek bniedem mal-gvern qed jaħdem u qed jaħdem ħażin, inutli ħadeqpa żommu hemmhekk, trid neħħieħ. Għalfejn għandek individwi li qed jaħdmu ħażin, imma x'għandi bżonn dimla, inżommu hemmhekk. Le, mhux tajjeb, aċċat. Id-Doge tal-Amerika dik li qiegħda tagħmel, li għandek inti nies qegħdin jabbużaw mis-sistema. Ġum, aċċatthom le. Qattax il-Ministru? Kif? Li finalment imbagħad tmur problema tal-Ministru li walet mill-kostituenzi u inti qed hemm bis-saħħa ta' kostituenzi tal-Ministru.
Għalhekk għandu jkun hemm Għalhekk għandu jkun hemm- in-nies li semmejna l-ewwel li da jista' jafda fuqhom u li jekk hemm xi ħaġa li qiegħda torokhom għajnejhom. Għalhekk ma tantx tista' tinqala. Għadha kellna ministri għaw ġibu 13,000 vot, per eżempju. Malta. Kellek nies kienu binqas voti tal-għawedin fil-parlament illum il-ġurnata. Kollox, Għaw minn belfa 500 sekundu parlamentari. Belfa 50 vot. Mela, nistaw nalqu naħseb dan il-programm għax il-ħin għadda mux ħażin. Nirringrazzja l Glenn tal-li. Le, Ma zamanajna. Soltu ħabba l-interit. Nirringrazzjak tal-li kont maħna. Thank you, man. Kanna Thank you. untu Mario u koll. Kanna diskussjoni interessanti. Nirringrazzja t-telespettaturi li kienu maħna l-lejla u ħedġiġkom biex tarawna u koll il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.